Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Hello guys, grazzi tal-li ġajtu għedin maħnallu. Suppost, il-lum kellu joħroġ l-episod ta' l-eżorċista musulman. B'dispjaċir ma qbilniex fuq xi affarijiet għax Mohammed ma ħax permess minn Sadi u nies oħra biex jirrappreżenta il-Musulmin fuq dan is-suġġett. U f'dan il-każ peress li kellu jitħassar il-ġirraba. ħanamlu xorta episode dwar il-ġin u ħan diskutu naqra back and forward jena u Mirko, ovvjament Mirko jiet wara l-kamera u ħajsaqsini xi mistoqsijiet Mirko fej wasal l-istudju tiegħi fuq il-ġin u dal-fenomenu. Meta tajt, għax di dejjem kelli kurġetajja, meta tajt ġin, x'inhu ġin? Ġin huwa ghost, il-ħares, entità, x'inhu l-ġin? Għax ħafna jisimgħu kissemja ħafna nies żgura. Mhux kulħadd jaf. L-aħjar ħaġa mmorru back in time biex nkunu nistgħu nispjegaw l-ħaġa tal-ġin. Qabel ir-reliġjon Musulmana u Kristjana diġà kien jeżisti l-ġin. Sawa? U meta tajt diġà kien jeżisti l-ġin qabel ir-reliġjon Musulmana, xi tittajt bija eżatt, ġifieri qiegħed xi dokumentazzjoni. Dak li eżempju li llum il-ġurnata li nsejħulu l-ħares jew daw shadow people. Għalihom kienu jikkombinaw kollox jew eżempju naraw UFO jew kienu jaraw alien jew xi entità oħra, fim li tkun jew malefika jew tajba xi ġin raħmani u ġin ħarami, ġifieri ġin tajjeb u ġin ħażin. Milli jidher dawn da l-istorja bdiet fi żmien il-Babilonja, fi żmien is-Sumeri u hekk. Hemm account, early account, jiġifieri fejn 3 figuri imxew fil-Mesopotamja u dawk il-postijiet u ma kkawżaw l-ebda problema imma ħassew biża' kbira n-nies. U minn dakinhar lem bdew jissejħu xajtan. Xajtan ifisser l-għadu, ġifieri l-kelma xajtan tfisser enemy. Għandek għadu li tiffiltra ruħu, ġifieri ħadd ma weġġa imma hemm kien. Fim dak xajtan, ġifieri problema. Imbagħad evolvit għandek fir-reliġjonijiet u mbagħad bdew jsejħu ġin tal-arja, ġin tax-xemx. Fir-reliġjonijiet ma fl-Iżlam qed tajt jew fil-Ġudajiżmu. Bil-Ġudajiżmu. Eżempju, aħna ġejjin mill-Ġudajiżmu. Eżattament. Aħna allura għalina x'inhu l-ġinn għalina? X'inhu l-ekwivalenti tiegħu? Ix-xitan, jekk toqgħod tmur lura fl-iskrittura u affarijiet oħra dejjem ħassib titli għalihom daw. Ma inti l-ewwel għadt hemm ġinn tajjeb u ġinn ħażin. Eżattament. Allura il-ġinn tajjeb fir-reliġjon tagħna x'inhu eżempju xi? Jiġi l-anġlu. Jiġi l-anġlu. L-istess ħaġa fl-Iżlam hemm l-anġli wkoll. Imma fil-verità huma one and the same. Just huma kienu jgħidu għal dak ġinn. Mela jekk jiena rajt shadow figura jiena ħansejjaħlu ġinn. Imma l-lum il-ġurnata għandna l-kelma shadow people. Jew figura sewda. Fim? Imma mhux qed insejħulu ġinn, dak iż-żmien jgħidu ġinn. Fimta? Il-kelma miġnun ġejja minn ġinn. Il-ġinn, meġun. Fim? Jew ġun. Ġun huwa ħafna ġinn. Jew ġan.
hemm ħafna ismijiet kif naqbad ngħidlek. Skont minn fejn jkun ġejja l-kelma. Imma li nafu żgur huwa li fid-dinja Iżlamika u Ġudaizmu u Kristjana dejjem kien hemm daw l-esseri li jisom jixxejpjaw u jiffurmaw ir-reliġjon u jigwidawna f'ħafna postijiet għax daw dejjem issemmew bħal profeta Muhammad kellu lejlet il-ġinn fejn il-ġinn kienu ħajattakkaw u mbagħad semgħu jitlob u qalu li dan jimxi skont Alla u b'tipo kif naqbad ngħidlek bdew jitolbu miegħu ma' Muhammad. Fodri hemm diversi ismijiet u titli għal dawn l-esseri jew l-entitajiet sejħilhom li trid. Issa, però fir-reliġjonijiet kollha ħassib xi ħaġa, kważi. Hemm minnhom pereżempju tal-Hindu. Tal-Hindu għandek l-Alla tajbin, l-Alla żiena, u għandek ċertu kreaturi wkoll li qegħdin ishom għandek l-Allat u mbagħad taħt l-Allat. U mbagħad għandek id-demigods u affarijiet oħra li id-demigods jaħsbu li huma ġinn ukoll. U mbagħad għandek l-Allat tal-Griegi x'imkien dejjem ħassib dawn il-figuri. Ma jekk Amerik naqra. Fis-sens xi jirrappreżenta il-ġinn fl-Islam u x'inhu l-panteon tal-Allat Griegi jew Indjani huma affarijiet differenti ħafna. Imma inti għandek fis-sens ħafna mill-Allat huma għandek l-Allat il-Griegi u mbagħad għandek il-Minotawru u għandek affarijiet oħra minn dawk li nsejħulhom aħna l-karattri bħal Medusa u karattri oħra li ssibhom huma karattri fl-iskrittura u affarijiet oħra huma karattri simboliċi u allegoriċi fis-sens. They are not meant to be veru għad-differenza tal-ġinn jew l-anġlu. Imma hemm ċertu affarijiet, eżempju li kif naqbad ngħidlek il-kokka mekkanika ta' żmien il-Griegi, ġieli qrajt fuqha il-kokka mekkanika. Mela dam li jidher kellhom xi kokka mekkanika fi żmien jew almenu huma jinterpretawha bħala kokka li kienet mekkanika. Issa dak iż-żmien mekkanika. Mhux kienet tagħmel dil-kokka mekkanika x'ġifieri. Ittir tibgħat il-messaġġi u l-affarijiet oħra. Fimt? F'liema kultura tngħidu. Dan fil-Griega, dan kien hemm wieħed u kien għamel l-armi tal-Allat Griegi. Ninsejx ismu palissa. U kien ħadem dil-kokka mekkanika. Imma di xi tfisser li kien in relation to il-ġinn, x'jiġifieri, kif tqabbelhom iż-żewġ affarijiet? Jiġifieri daw hemm dejjem għandek pereżempju bħal kif ħanaqbad infehmek. Meta l-istorja tas-Sumeri għandek l-ewwel għandek inħolqu l-ġuġ u l-miġuġ. X'inhu huma daw minn ma jafx, jiena ma nafx eżempju. Mela, fl-istorja tal-Enki u l-oħrajn. Inti ħassib l-ewwel ma bdew jesperimentaw. Ġara ħna din ngħidu. L-Anunnaki. Meta ġi kreat il-bniedem, ġifieri il-Ġenesi. Skontu il-Ġenesi meħuda minn hemmhekk. Eżatt, Ġenesi. Sawa, l-Anunnaki. X'ismu hawn? Sitchin. Kien nagħmel interpretazzjoni ma nafu llum il-ġurnata li mhijiex accurate. Mhijiex riċej apparentament. Eżattament, mhijiex riċej. Però l-iskrittura tgħidlek minn daw x'ismu. Minn daw it-tablets li sabu li kien hemm da Enki u liħor Enlil u daw bdew jesperimentaw biex jagħmlu joħolqu xi ħaġa li tkun tista' tħaffer għall-minerali. Issa, aħna nafu li fid-dinja nsibu ħafna minerali, deb, zink u affarijiet oħra. U daw bdew ħafru għad-deb mill-lieder skont Zakkaraja. Issa l-istorja tgħidilna mod ieħor. Dawk ridu joħolqu xi ħaġa oħra u ħalqu il-ġinn u l-miġuġ. L-ġuġ u l-miġuġ biex niftiemu. Issa, l-ġuġ u l-miġuġ. Daw ma żewġ figuri, huma tnejn minn nies letteralment ġifieri. Żewġ kreaturi, żewġ tip ta' entitajiet li daw kienu jużawhom biex iħaffer u jagħmlu dirty work. Meta li żewġ entitajiet ġifieri żewġ gruppi ta' nies jew letteralment
Bniedem u bniedem. Il-ġuġ, il-ġuġ u l-miġuġ, daw kienu apparentament jixbħu l-bniedem ma kienu jiproduċu bejnietom. Il-prototype ta' qabel il-bniedem, ġifieri. Il-prototype ta' qabel il-bniedem. U għalu, isma ħafna ħesil meta tittoqgħod terġa' tagħmel tikklonja u tikkommedja minn da. U riedu li jagħmluhom jipproduċu weħedhom. Allura naf. Le, di vera fucking ma ta' mi sens, ma għax kollox fid-dinja jipproduċi li l-nifsu. Ma dali jem fl-iskrittura, fim? U d-deċidew li jibdew il-bniedem. Fimt? U l-bniedem kien jipproduċi, kien. Aħna din ngħidu skont Daw it-tablets. daw tablets tal-Mesopotamia. Mux kif kien hemm miktub eżattament bħal mal Zakkarija Stiċin, imma hemm din. Li għandu Zakkarija Stiċin li għax kien hemm il-gwerra u daw ħafna affarijiet, imma mill-lider daw kienu kif naqbad ngħidlek in agreement li jagħmlu dil-biċċa tax-xogħol li joħolqu l-bniedem. Issa, mela daw qed tinsibuhom daw l-entitajiet tul iż-żmien, tul l-istorja kollha. Sallum il-ġurnata. Għaxix. Għax inti għandek postijiet, per eżempju, il-Lebanon tħaddidna fuq meta ħadna recording li mhux ħiereġ. Il-Lebanon ġara każ late 70s fejn kien hemm wieħed u iddobba ktieb u dar ktieb huwa band fid-dinja Żlamika kollhom kien band, jiġifieri. X'tib ta' ktib u ġifieri? Xemż il-Maref, ix-xemx tal-erf. Sawa. X'fih imma u għalfej partikolarment ibbenjat? X'fih bħala Mela, kontenut? Xemż il-Maref mill-lider huwa ktieb tista' sejħu early alchemy. Okkult ġifieri xi. Ejja. Okkult tad-dinja Żlamika? Jew in general. In general ta' dak in-naħat fej kien hemm wieħed. Ġifieri mhux neċessarjament maqut mar-reliġjon ġifieri bħala. Le, da goes way beyond religion, da jekk naraw sew l-istorja fid-dinja Arbija, d-dinja Arbija kienu l-ewwel nies li kienu jistudjaw l-istilel, l-alġibra, u ħafna minn dal-affarijiet, waqaf kollox 1400 sena ilu il-progress, għax ġew seklutit ma setawx jespandu iktar mill-li setaw. Imma biex ma dakx. Ġara sa fuq dal-kas li kont tissemmi tas-70s. Da kien hemm kollega tiegħi mill-Lebanon u bdejna nitkellmu x'tafx inti nitkellem fuq da suġġett fuq il-ġinn interessatu fuq. U għalli kien hemm ġrad dil-biċċa tax-xogħol fejn u kien parti mill-armata tal-Lebanon u kienu marru ġo dal-post, jgħedu l-affarijiet ġodi villa kbira, kienet abbandonata, jgħedu l-affarijiet u l-armamenti ġo dal-post u l-għada jsibuhom barra. U da kien hemm laħħaq mhux ħażin. U kienu sejħu lilu l-dan, il-kollega tiegħi, mar hemmhekk fil-post u għalli raqat hemmhekk. Għal fil-ħodu mar u ġara l-istess, ġifieri kien hemm l-affarijiet ġewwa u sabuhom barra. U għalli dak il-ħin, X'affarijiet huma daw kbar u tqal fis-sens. ejja mela, munizzjon. U l-implikazzjoni tiegħu kienet li ma jistax ikun xi ħaġa nies umani għax Kien masses u dal-post ġifieri. U qabad dan kellem il ta' fuqu, ġabru kollox u għalqu l-akkwata kollha. Għadhom għalqu sal-lum skont dan. Issa, f'dal post ftit qabel kien għadhom kemm mietu 34 persuna. Fiċċejtu dal-każ għax jien ovvjament qed dat jitnejjek bija jew jien naf jew jaddini kamin ħa. mietu biex imma fifli. Issa nispjegalek, mela, kien hemm dan kwista dal-ktieb u dal-ktieb qabad jaqra minnu biex isejjaħ il-ġinn. Rrid isejjaħ ġinn. Imma rrid isejjaħ ġinn li huwa tajjeb mhux ġinn li huwa ħażin. Issa mill-lider u sejjaħ ġinn ħażin u dal-ġinn beda jitolbu lil dal-ġinn beda jitolbu affarijiet dal-niedem beda jitolbu pereżempju għandi bżonn hekk u hekk.
U l-ġin rrid xi ħaġa lura. Fim? U beda jħodlu n-nista madwaru. Naqra. Joħodlu nista madwaru ġifiri joqtolhom jew jisparixxu. B'accidents vera strambi mill-lider. Alright. U mbagħad mill-lider kien hemm xi imam induna x'inhu jagħmel dan u qabduh tellawh il-qorti keċċewh mill-pajjiż mar l-Iran u għatawlu rasu. Dik l-istwarja ġifieri. Issa ta' min jgħid li dal-ktib jekk isibulok page fl-Iran, fl-Arabija Sawdita u hekk fejn inti tmur kontra l-reliġjon u tista' toħloq problema, jagħtawlek rasek. Issa li tikkomunika ma' ġinn huwa dnub, tistax tikkomunika miegħu. Anke aħna fir-reliġjon. Anke fir-reliġjon tagħna. Ma naħsibx li actually jekk eżempju tagħmel Ouija bordu huwa dnub, ma nafx. Ouija wara ġiet ħafna. Ma mhux l-istess issa qed issejjaħ ġinn mhux l-istess kunċett nimmaġina. X'hemm differenti? Ħafna affarijiet differenti jew. Però skop dawn jisom qegħdin interface mal-konxju tagħna. Il-ġinn? Il-ġinn. Meta tajt interface mal-konxju tagħna x'ġifieri? Bħal meta aħna nagħmlu C5. Aha. Sawa. Dal-aħħar ntfajt naħseb ħafna fuq għal-ħaġa fejn isma' kif tista' taħdem dil-ħaġa. Is-C5? Is-C5. Allura jekk fis-C5 actually qed naraw orbs orange, dak huma l-ġinn fis-sens. Huwa kollox interface magħna. Just aħna we're secluded to our own reality. Fimt, ġifieri meta aħna qed l-istorja daw naf li hija farfetched u ma nafx hekk taddini kamin wara, ma insomma. Dal-aħħar il-ħaġa li u li ngħidlek jiena u mill-naqra informazzjoni li kont ġbart qabel ma bdejna l-podcast. Isu dal-fenomenu tas-CE5 huwa interfaced magħna, x'jiġifieri interfaced magħna. Meta aħna nippruvaw noħolqu il-bombi nukleari u nistudjaw il-bombi u n-nuklear u r-radiation u affarijiet oħra dejjem jidru l-orbs. Għal xi issa Trump ħajerġa' jibda n-nuklear program. Waħda mill-li qed tissemma hija biex jaqbdu il-UFOs. Għax it-teorija hi, pereżempju meta kien hemm l-ewwel eżandu jitkellem rid joħloq footprint kbira ta' radiation biex jattira il-daw l-orbs, daw l-UFOs. Għalxiex huma atterati mir-radjazzjoni, ma hemm xi teorija fuq għadi. Ħanejlek, it-teorija fejn wasalt jiena. Mill-lider dan il-fenomenu jisu interfaced magħna mill-kuxjenza. Għalxiex. Għax għana meta mmorru nagħmlu. Ħawa f'ek sekondi, meta tajt interface, dax forsi mhux qed nifhmek għażin mhux qed tużar kelma tajba. Xi tfisser specific li meta tajt interface x'jiġifieri? Isu aħna l-konxju tagħna ġej minn live stream x'imkien. Sawa? Issa, daw l-orbs li qed naraw meta nsejħulhom aħna qegħdin fuq l-istess live stream. Fim? Mela. Jiġifieri inti qed tajt li aħna ġisimna qiegħataw imma qed inġibu l-consciousness tagħna minn x'imkien ieħor remotely. Issa. U daw l-orbs ġejjin mill-istess post fej qiegħda l-consciousness tagħna ġifieri? Tinċas. Mela, xi ħaġa ħoloq dis-sistema. Sawa? Dis-sistema da x'imkien fej il-baħar. Li meta aħna qisha bħal defense system. Fejn daw l-affarijiet huma interfaced mal-kuxjenza tagħna u aħna meta nsejħulhom ħajdru. Issa, meta jkun ħajnqala xi ħaġa ta' radioactivity u hekk hija automatic system fejn dawn jidru biex jaraw xi jiġru. Għandek meta kien hemm it-terremot ta' tal-Ġapan fejn kien sar palissa. Fukushima. Fejn deru l-orbs fuq il-xismu, il-nuclear reactor. Għandek Denmark qed jidru xi UFOs fuq il-nuclear reactors tagħhom. Għandek Sweden fuq bil-reports. Fil-preżent qed tajt. Fil-preżent. Għandek
meta kien hemm l-armamenti tfewhom tal-Amerikani u tar-Russi xaluhom. Jiġifieri daw flok kif naqbad ngħidlek, jekk ridu jisparaw l-Amerikani ma setawx. U kieku ħarġu il-missili tar-Russi kienu jħolqu gwerra oħra. Fim? Issa dak iż-żmien kien il-Cold War. Il-qoddim ħan nitkellmu iktar ktib dak ir-rapport fuq Gordon Cooper. L-nies totalment jinsew il-Gordon Cooper, għax Gordon Cooper kien tasked biex isib daw il-radioactive footprints u il-magnetic anomalies. U somehow ma marrux ifittxu ta' fuq l-art u għet ifittxu ta' ġol baħar. Dik hija stramba. Again, l-affarijiet ġejjin minn ġol baħar. X'inhu? Għalfej stramba. Għax inti iktar għandek ċans u iktar faċilta li ssib l-affarijiet inland għax jgħid fuq l-art, milli inti toqgħod tmur taqbad submarin, taqbad tim sħiħ, toqgħod tinżel ġol baħar u tfittex. Nafu żgur li hemm il-fuq minn 60 sajt ġol baħar u 33 minnhom huma diġà investigawhom. Sajt li hemm xi anomali fihom jiġifieri. Eżattament. Jew qed tajt. Anomalies. Ma xi tip ta' anomaliji fil-gravità u hekk ġifieri xiex. Magnetic anomalies u radioactive footprints ġol baħar. Jiġifieri fejn ikun hemm affarijiet li jammettu radioactive u magnetic fields. Allora hemmhekk dawk il-postijiet kellu kamra speċjali, Gordon Cooper, minn li għamel 22 dawra mad-dinja, jieħu ritratti ta' daw il-postijiet u hekk. U sabu nsejt kemm fuq l-art ukoll. Jiġifieri fuq l-art hemm ukoll daw il-problemi. Kienet xi programm sigrit sakemm ħarġet Atlas 9 minn għalija jismu, ironikament. Insomma, l-qoddim ħan nitkellmu iżjed għandna episode sħiħ fuq biex ikunu nistgħu nidħlu fid-dettall. U kif ukoll ħan nispjegaw fuq il-Vietnam, SOG, il-World War II u ħafna affarijiet oħra għandkom xi ħaġa ġdida. Però xorta għandu x'jaqsam ma' dal-fenomenu. Mela, x'qed ngħid jiena qed ngħid li aħna meta nsejħu l-daw bis-CE5 li ovvjament produċejna riżultati iktar minn darba. M'għandniex data biżejjed biex nikkonfermaw li hija xi ħaġa vera stramba ammont kamera hemm din u għandna xhieda wkoll. Nfakrom li min nixtieq jiġi nhar is-sibt. Eżattament nhar is-sibt li ġej. Din il-ħaġa hija għalija hija interface magħna, hija defense mechanism fejn meta aħna nsejħulhom daw ħajidru. Infatti, meta tisma' l-Kristu meta tara l-Kristu meta tkellem għal jekk ikun hemm wieħed jew tnejn jew tlieta nkun hemm jiena. Sawa? Ġifri dik qed toħloq diġà xi ħaġa sistema. Ma stanna waħda xi saqa stja Madonna bist xi ħaġa. Kollox connected. Ma kif Kristu għal xiex kienet jirreferi? Meta inti pereżempju meta titlob kun hemm Alla, sawa biex titlob l-Alla. Tkun hemm wieħed, tnejn jew tlieta, ikun hemm jiena. Fim? Issa skoprejna. Ma dik xi tfisser wieħed, tnejn jew tlieta. Jiġifieri iktar ma tkun fi grupp, iktar qed toħloq signal b'saħħtu. Fim? Mhux forsi kienet jirreferi għal assens ta' komunità forsi. Le. Hija ċara u tom dallum il-ġurnata, jekk toqgħod taħsebha kif. Jekk tara minn dal-aspett, meta jekk inti taqbad 5 min nies titfaħħom ġo kamra sewwa, taqbad pereżempju karta u tpinġi xi ħaġa fuq il-xismu, fuq del-karta u titfaħħa ġo kaxxa barra. Titfa' dawk il-5 nies sekluti ġo kamra u bejniethom tħallihom jimmeditaw weħedhom u flimkien jaslu l-konklużjoni x'hemm impinġi fuq il-kaxxa. Fimt x'irid ngħidlek? Ma nistgħu nipprovaw aħna. Ejja mala. Hemm diversi esperimenti. Eżempju, għandek il-kamera d-dar inti. Ħanil kemm kollox huwa interfaced. Ħallilni nad-dar. Nina l-kelba tiegħi minn ma jafx. Ħallilni nad-dar. U tħol fuq il-kamera. Meta taħseb fuqha, ħatara provaħħa. Kif? Ħatara tinduna li inti taħseb fiha. Għax hija interfaced miegħek.
Imma inti qed tajt. Daw hemm esperimenti. Imma inti il-claim li qed tagħmel issa u li fis-sens inti qed tajt xi ħaġa li jekk veru taħdem għandna prova eżempju 100% li telepatija taħdem. Bħalissa, l-axħar darbetlek biex nistednu għet li dak ħajtlobna balla flus. Għanna. U dak ix-xjenzat, issa nibatlek il-video untallawulhom. Fejn da qal li kien hemm pakka gal u dal-pakka gal meta sidu jmur jorqod, il-pakka gal jibda jgħid x'ikun qed joħlom sidu. Jew jekk alla jekk taħseb xi ħaġa del-mara, il-pakka gal ħajjejda. Ma stenna waħda xi saħat tifqal alla moħħi, mela. Daw blind experiments. Ejjew ma pappagal. Kollox interface. Jirrepeti dak li tajtlu inti. Le, da. Ma dak xi qed jivvintar kliem ma tgħidulhom x'qed joħlom. X'qed taħseb il-mara. Issa nibatlek il-klip ma jekk da pappagal ġeneralment jitgħallem set ta' kliem. Nah. Xi ħaġa. Jien mhux kuljum ngħix ma' pakkagal. Ma x'għam da. Kuljum tissorprendini b'xi ħaġa. Ejja, ma da tagħmel conversation magħha xiex. Kelli ċawla li stajt nagħmel conversation magħha. Ma tagħmel conversation magħha f'liema sens. Eżempju kien qed tkellimni hu, kien qed tkellmu jisni rajt. Imma jiet mela. X'int għandek żewġ affarijiet, u int jekk tafx x'inhi tajt. Iċ-ċawla 99.99 taf x'inhi tajt. Daw jitalmu biżejjed kliem. Għax inti iċ-ċawla orja xi ħaġa tliet darbiet u tibqa' tagħmilha. Iwa, ma inti mela. Meta inti qed tistaqsil xi ħadd kif int u jgħidlek tajjeb jew ħażin fis-sens dak hemm element ta' pattern u repetizzjoni, ma li di qed taqla minn żnieda xi ħaġa li sidat joħlom jew irid ikollha vokabolarju ta' eluf ta' kliem. African Grey. Jiġifieri dak kien hemm African Grey u dil-mara kellha dal-African Grey. U Madonna. Diħaj konna ntellawlhom links għajana naqra too hard to believe. Le, daw ma blind experiments, u. Illum il-ġurnata nafu ni xaktarx, hemm xi ħaġa. Imma jekk idaqsek faċli għalfejn ma tiġix irreplikata. Ħanejlek minn fejn ġejt f'daw il-konklużjonijiet. Sawa, meta fil-bidu Kevin kien għalinna tal-out of body experience. Mux ħanqat nid-dajanejt kon nejt, le, da xinu jgħid Kevin. Tipo, affarijiet li huma strambi jew qed joħlomhom jew hekk. Imma mbagħad once li provajt tal-ewwel darba, kien hemm analiż ukoll, kien hemm kit ukoll. U somehow irnexxieli nagħmel amen. Dik il-ħaġa li ġismek jibda jivvibra. Tibda tisma' dik il-qampina, ħin kollu ġara se kisa qampina. U mbagħad meta toħroġ u tara lilek innifsek. Tirreplikat tieni darba, it-tielet darba. Ir-raba darba. Il-fakab tagħha sajan. Imma jiena once tista' fis-sens. Once li jiena m'għandix garanzija li vera tirreplikaw jew nkella m'intix qed nirreplikaw. Hija immaġinazzjoni fis-sens. Darba konna tkellimna li jirantik xi ħaġa eżempju minn penġija jew miktuba u ċċal isfel jew ċċal fuq maġġa oħra u inti tipprova u jiena xetlek li m'għandekx kontroll fuq meta toħroġ biex tagħmel li trid. Mhux dejjem għandi kontroll fuq għamel il-ħaġa. Eżempju meta tkellimna ma' Carlos ix-xabla għalilna li kellu kontrollu mexa ħareġ minn ġol kamra u hekk. Tkellimt ma' persuna oħra għalli irnexxieli narallhom mixini tagħmel fil-kċina u irnexxielu x'kienet qiegħda tagħmel it-tifla tiegħu. Sawa. Imma għalfejn ġo setting mbagħad fejn nistgħu nkejlu x'inhu jiġri dawn l-esperimenti ma jaħdmux. Dik li taħxi li naqgħu ħiena. Hemm esperimenti li għadhom ma reġgħux jirreġgħu irreplikaw, fimt? Imma ma dik huwa l-fundament. Jekk ma ktara pereżempju early experiments li kienu jerġgħu jipprovawhom, hemm tathom Campbell u Robert Monroe. Fej kienu jingħalqu ġo chambers u daw kienu jirreplikaw l-istess esperimenti. Ovvjament. Ma li qed ngħidlek jiena sajan mela hekk inti
inti ħriġt eżempju b'teorija u għamilt paper Naħdem fuqha. ta' kif tillevi tal-affarijiet. Le, mhux fuq dik. Ma għatintik eżempju. Issa jien li għatnajlek mux li terġa' tirreplika inti, li jiena nuża l-metodu tiegħek u nirreplika ix-xogħol tiegħek dak li jgħidulu peer review. Dik hemmhekk il-fakab, jekk jiena qed ngħid għamilt out of body experience u rnexxiet li 10 darbiet. Imma ħadd ieħor bil-istess metodu tiegħi jew ma ħadmitx jew nkellek ħadmet ma kellux riżultat. Xi mhix dejjem taħdem. Jekk għamilt ta' 250 darba, forsi rnexxieli 35 minnhom nagħmilha l-ħaġa. Ija ma maħniex qed ngħidu. U jien ninduna li qiegħda taħdem għax inti tibda tħossok ġeli. Ejja, ma dak at this point għada l-opinjoni tiegħek. Ejja. Jiena qed ngħid kif once li tagħmilha tgħid what the fuck. Ejja, ma dabħal meta għandek lucid dreaming. Illum il-ġurnata. L-istess konċett. Illum il-ġurnata mhux intihom importanza il-UFOs, kemm aħna nitkellmu kważi kuljum. Sawa, għad ninsemmilek daqshekk il-UFOs. Iktar intfajt fuq dil-ħaġa. Għaxiex tkun id-daqqa ta' għax dil-ħaġa ġabitni aware li l-UFOs nistgħu nsejħulhom meta rridu. Dikwan. Ma tistax tajt jekk eżempju minn Dis-sistema nistgħu nsejħula meta rridu. Ma biex tagħmel xiex. Nistgħu nsejħula. Le ma tistax. Jekk minna CA5 u d-dinja kollha ssir CA5. L-ewwel net m'għandekx garanzija li kull darba tagħmel CA5 ħatara xi ħaġa. Le, mhux dejjem għandna garanzija. U again, jekk ejja nassumu li għamil CA5 u reġgħu ġew daw l-orbs orange. Mbagħad. Qabel kienet għax inti taħodha minn aspett kif nagħmel. Orrejt, naf li inti xettiku tkompli tistaqsi d-domandi. Le mhux għax sempliċement xettiku, jien qed nipprova nifhem il-metodu wara dal-ġen kollu. Ma nistax ngħidlek nisma' naf kollox, hija impossibbli. Imma ma tistax nista' nipotizza. Ma tistax tgħid li nista' nirreplika meta rrid laqqas. Nistgħu nirreplikaw, replikajnija. Imma mhux meta trid. Le, mhux meta trid, imma meta jritu. Meta jritu orrajt. Imma replikajnija. Hekk jew mhux hekk. Għax kieku ma replikajnijiex. Jienak ma replikajnijiex. Ejja, ma mbagħad tiddefinixxi Kieku jiena ir-replikajnija. Jiena kieku għarrejt mela jien fit-2009 rajt dak il-UFO ħireġ minn ġol baħar. Sawa. U kien orb orange. Illum il-ġurnata xrajt inti meta ħadd il-video. Jiena to be honest meta konna CA5 u rajna dawk l-orbs orange, ma qasbis tawni fucking ċans naqbad kamera. Kienet too fast. Too fast. Mux vera. Iġifieri mhux too fast għax ippanikjajt jew għax kienet actually too fast. Iġifieri ħriġt mill-karozza, sakemm daqshekk. Mela. Meta rajnihom bajnejna, meta mbagħad jidhru fuq il-night vision camera, ma fuq night vision camera biex tkun qed tarahom bajnejk ħafna drabi. Meta tlek ta' 2019 qed xi mort biex naqbad il-mobile. X'għamel? Qabattela fuq. Isu kien jaf laħ il-film jah. Waħt il-nota. U da mhux jien biss. Ejja ma mbagħad il-counter argument huwa dil-ġimgħa u l-ġimgħa li għaddiet għadu kemm tella 3 videos Kate fuq il-page ta' kuntatt li huma alla close-up u ċari kristall. Fis-sens allura hemmhekk x'qed jiġri. U għandna dawk ir-ritratti. Huma fake il-videos AI generated jew. Hemm mistjallhom il-ġurnata. Dik il-problema tal-AI. Illum il-ġurnata qasad neħares li jom daqshekk jien għax bl-AI men. Le, l-lum ma tistax ikollok video u tieħdu bħala video. Biex video jkun kredibbli titkun taf minn nisparaħ x'kienet jiġri fis-sens jekk ma tuħux l-istampa kollha tista' tarmih fiż-żibel. Iva. Però għassa għandna 4 ritratti tal-bliħ u għandna interview ġejja ma' Kate. Ejwa, għandna interview ġejja ma' Kate ta' xi ħadd ħa ritratti fi żmien fejn l-AI żgur l-ostja ma kienx jeżisti. Eżattament. U dan ritratti analizzajnihom u mhumiex law ma' difetti fil-lenti jew lens flare jew. U l-oġġett ma kienx sej. Le, ġifieri li hemm fir-ritratt huwa actually x'kien hemm fis-sema sa x'inhu dak l-oġġett. U xi ġra li dakinhar meta konna din nitkellmu jiena u inti xetlek mill-ġemp isu kif kont rajtu jiena. Ek jew mhux hekk.
jisu serrija. Ah. Imma mbagħad irrealizzajt li meta jista' jkun meta ġiballu meta rajtu jien kien ġas dar. Li qed jgħid Sajanu li jekk inti għandek xi ħaġa forma ta' plattina. Kull darba li ddur qed tibdel ix-shape, ġifieri jekk inti qed tara mill-wisa tagħha tara forma ta' sigarru, jekk inti qed tara min-naħa ta' fuq isfel qed tara forma sferika, jekk qed tara. Għalhekk jien kont naħseb li jibdlu l-forma, mhux jibdlu l-forma, ġust kienet daret. Issa di l-esperjenza ta' minn ħar-retratti u beda jgħid li l-oġġett beda idur tumbling, ġifieri jekk inti ma tkunx qed tara ċar kapaċi titfixkela ma xi ħaġa tibdel ix-shape. Eżattament, jiena hekk ġrali fil-verità meta konna din nitkellmu realizzajt fuq dik il-ħaġa, għalhekk dejjem ma tistax tgħid li taf kollox, rajt xi ħaġa ma nafx x'in l-ostja rajt eżatt. Fimt? Imma di tal-CE5 li aħna nistgħu nsejħulhom. Jiena għalija wasalt tal-konklużjoni li dawn huma interfaced magħna sewwa u kollox jiet konness mal-konxu, il-ġin u daw l-affarijiet kollha. Ma mbagħad mill-banda l-oħra jekk tara mill-perspettiva ta' kif japproċċjaw għall-Amerikani qisha xi ħaġa teknoloġika, militari, tista' tmissa bidejk, tista' tiftaħ għallek taqbad your phone, tiftaħ il-bib u s-suqa. Fis-sens qed tikkontrasta ħafna mal-idea. Għandek sett affarijiet sawa. Għandek dis-sistema defensiva li jien naħseb li hija sistema defensiva. Ma sistema defensiva against xiex? Against l-inkislu l-nanfusna. Ġveri inti tajt, jek situazzjoni fej ħajkun gwerra nukleari, daw actually ħajamlu xi ħaġa biex iwafquna mill-li noqtlu xulxin. Għandek il-Foo Fighters. Ma s-sistana, fil-gwerra, vera kien hemm il-Foo Fighters, imma kien hemm żewġ bombi atomiċi li waslu sat-target. U jumej wara xulxin ġveri daw kieku rridu jagħmlu xi ħaġa kien jagħmluha easily, ma mamluwiex. Ma naħseb jena tistennew jekk tkun gravi l-istorja. Alla gravi, mela titfa' bomba ġo fucking belt bil-civilians mhux gravi, iktar gravi minn hekk xiex allura. Kellek Da mhux qed nitkellmu ħamsa. Kellek ir-rakkont liħor ta' Los Alamos. Meta provaw mhux definit, m'hemmx imma skont ix-xhieda meta provaw l-ewwel wieħed, l-ewwel waħda raw xi UFO. U għandek il-kas. Mux xir sejju fis-sens. Li meta tkellimna ma' Paula Harris fuq Trinity. Imma again, dawn huma xir sejju fis-sens illum nafu leqqas f'każ ta' omicidju, xir sejju ma jiswix għal-ħara fis-sens. Apparti li jena kemm il-darba bis-saħħa tal-podcast intqajt ma' ħafna nies li jirrakkontaw l-esperjenza tagħhom. U ġie li nintaqa' magħhom xhur jew ġimgħat wara. U sajan il-verżjoni tinbidel. Jiġri il-memorja, għax aħna għandna difett meta aħna qegħdin niftakru event fil-passat, da mhux bħal meta għandek il-computer qafas double click fuq video u qed tara eżatt. Aħna tnagħmlu recreation tal-memorja. Kull darba li qed tagħmel recreation tal-memorja qed tiddeteriora l-memorja. Qed tiddeteriora għax il-moħħ isek għandek immaġina għandek setta Legos u kull darba tibnija mill-ġdid. U di qatt ma ħatkun bħal ewwel darba bħal darba. Eżatt, ejju. Jiġifieri meta għandek affarijiet ta' eyewitnesses. Amma affarijiet strambi taqpa tiftakarhom, da. Żgur. Mhux neċessarjament, ta'. Jien naħseb l-affarijiet strambi għajn nibdew mill-esperjenza tiegħi. Jiena ma niftakarx fis-sens il-memorji li qed nibni mhux tal-event li ġara, imma tal-emozzjoni li ħassejt waqt li qed nibni dak l-event. U dak hija fakab minn nfisha. F'liema sens. Għax mela, jekk jiena għaddejt minn esperjenza paranormali u bżajt minnha, sewwa, inti qed tgħid peress li bżajt minnha ħadd tiftakarha iktar. Eżatt. Jien qed ngħidlek kważi bil-maqlub. Għax inti m'intix qed tapproċċja viżwalment, tapproċċja emozjonalment. Jiġifieri, aħna il-konċett il-fobjas tagħna u l-biżgħat tagħna jinbidlu matul iż-żmien. Sempju jien naf nies kienu jibżgħu ma kinux jibżgħu mill-wirdien meta kienu tfal u meta kibru beżgħu mill-wirdien. Jiġifieri il-biżgħat tagħna mhumiex
fissu kostanti. Dik stramba. Ejwa. L-fobos jimbidlu, eżempju, jeżistu bil-maqlub ukoll. Eżempju, analiz kienet tibżam il-brimp, kienet fobja ġifiri inkontrollabli. Illum kapaċi brimba li taqa fuq neħja bidea. Ġifiri, aħna meta qed norbtu event ma' emozzjoni, hemmhekk xejnija u distortjajnija ħafna. Ma nafx, mhux kun naħseb mhux kulħadd l-istess laqqa so. Xena eżempju niftakar Le, ma fatt li il-memorja tagħna hija tfalli ħafna. Moħħna huwa programmat to fill in the gaps. Le, dik huwa żgur. Jiġifieri jekk xi ħaġa, speċjalment meta tkun xi ħaġa laqtet emozjonalment, il-moħħ jimla ħafna gaps. Ma le, niftakara eżempju tan-97 għandi niftakara men. Ma qatt ma nsejta. Along the way, ġifieri. Inti qatt Dejjem bqajt. l-event qatt ma tinsieħ. Imma kull darba li qed tiftakru mingħajr ma tafu, mingħajr ma tixtieq, tkun qed tibdel xi ħaġa żgħira minnu. Niftakar qed tinbil il-morning coffee fil-għodu. Niftakar men, niftakar wkoll. Mhux qed torbot emozzjoni magħha. L-image tiegħek tal-morning coffee kapaċi jenna f'dak iż-żmien il-pakkett flok abjad kien blu, imma xillum tafu abjad moħħok fil-din blinks biħabjad. Le, niftakar sew. Diġrat kemm il-darba u każijiet taqtila jgħidu l-karozza kienet blu. Ejwa, tkun bajda. Le, ma dak l-event, eżempju, dak l-event niftakru sew, fimt? Eżempju, niftakar it-tiju jara xaw, ħriġna fuq il-bejt, ġifieri, niftakru mill-bidu sal-aħħar dak l-event, qatt ma nsejtu men. Jiena kull event niftakar mill-bidu sal-aħħar, però ma jfissirx li qed niftakru kif. Eżempju ta' 2009, mbagħad mhux daqshekk ċar. Niftakar eżempju li ħriġt barra, ma niftakarx eżempju minn qalek submarin. Niftakar eżempju li talat il-fuq u ping. Ma forsi għax l-ewwel darba ma approach fis-sens. Inti t-tieni darba meta rajtu ħarġ mill-baħar bżajt. Bżajt, Fem. L-ewwel darba ma bżajx. Eżatt, u dik tagħmel differenza xi naħseb il-moħħ għandu safety mechanism li jipprova emozzjonijiet ħżiena jattihom għalhekk teżisti l-PTSD għax somehow ma jistax tibqa' titfa' taħt it-tapit u eventwalment tittaffaċċja kull. Le, qatt ma tkellimt fuqha kont qabel ma bdejt il-podcast terġej, ma bdejna l-podcast imbagħad. Ja qabel ma ċej, ma tkun żgħir kienu jgħidu li għax titkellem xi jasbuk miġnun. Għadhom jgħidu hekk. Għadhom jgħidu hekk, ma I don't fucking care. Allura biex nerġgħu naqraw is-suġġett oriġinali. Ħakoll nsaqsielek avolja naqak road. Dak li ħareġ mill-baħar huwa ġinn. Skont ir-reliġjon. Ir-reliġjonijiet ta' Imma skontok allura. Skonti? Jiġifieri inti dal-fenomenu tirriduċi ħall entità li tista' tkun tajba jew ħażina and that's it. Għax isa naqatu black and white. Inti għandek daw li UFOs li kraxxjaw. Inti temmel li UFOs ikraxxjaw? Jekk hemm din defense mechanism? Ma ġifieri inti mela, jekk li UFOs jista' jikraxxjaw. Allura huma xi ħaġa materjali. Hemm minnhom materjali u minnhom ma l-ġinn huwa xi ħaġa materjali. Interdimensjonali. Il-ġinn huwa xi ħaġa materjali. Xiex? Jien nista' insejjaħ ġinn jiġi fil-kamra ntiħxeba u naqbdu. Hemm storja interessanti fejn kien hemm wieħed. Hemm again storja l-ostja storja. Ejwa. X'din l-istorja tirrepeti darbtejn. Ta' Jacob. Sawa? Tispiċċa ġol balena. Ejwa, fejn sejjer bija ma nafx. U għandek l-oħra l-istorja ta' Omar. Omar, l-imam Omar, kien hemm waħda mara maret għandu u għaltlu sma, għaltlu ir-raġel tiegħi ħareġ bin-naċ u ma ġiex. La n-naċ u laqqas u ma ġiex lura. U għallati ċans. Insomma, u dik ta' ċans. Di storja vera ġifieri jew. Edam nizla. Rekordit. Issa nsibjela kun nibatilek. All right. U fl-imsenat ngħidu ġifieri. 1550 u 1560. Insomma. U da Omar għalla mur għalla
għati ċans. Alla forsi jiġi r-raġel tiegħek, forsi ntilef jew mar ħafna l-bot. Fim? Jew weġġalu xi annimal u baqa' hemmhekk sakemm ikun jista' jdewwieħu hekk. U għaltlu għarrajt. Reġgħet marret wara xarejn, għaltlu raġel ma ġiex għaltlu laqas in-naċ, ma ġewx. Alla ma għati ċans 4 snin u erġejja. Insomma, għaddew 4 snin u dik marret għaltlu smaqt li għandi tfal, dan ħalli l-tfal lili u għandi bżon raġel. U għalla rejt għalla tista' tmur u tiżżewweġ. Wara xi sena, dan raġel ġi minn ġod desert. Xo għamel 6 snin, jew 5 snin kemm. Minn ġod desert u għallu ħatfun il-ġin u ħadu l-annimali. U dak għallu ma jien kif ħankun naf li ħatfuk il-ġin u ħadu l-annimali. Għallu tista' tbat, mort ma xi oħra, x'imkien. Għallu u dan abbandonajt il-familja tiegħek, għallu li huwa ħaram. Fim? Għallu ħantik spiegazzjoni u beda jfehmu u għallu sma' għallu jiena, għallu daw qabduni. Għallu ħaduni, għallu kienet dar tal-ħadid. Dar tal-ħadid kif jista' jkun dar tal-ħadid. U beda jfhem ċertu affarijiet, pal per eżempju daw il-ġin ħżiena li ħaduh. Ħadulu l-annimali, insomma, u kollox, u beda jiddiskrivi l-ġin kif huma suwed, figuri suwed, u mbagħad il-ġin it-tajbin ġew u qatlu l-ġin ħżiena, u l-ġin it-tajbin qalulu tista' teqpa' ġod id-dimensjoni. Sawa, għax inti fil-Koran għandek saba sema. Fim? Huma kienu din ġo sema oħra. Għallu jew tista' toqgħod ġod is-sema, u l-jum kara tista' tmur ġo artek. U l-ħor għażel li jerġa' jiġi lura. Fim, ġifieri hemm ukoll di ta' seba' sema. Eżempju, inti għalik meta tisma' dar rakont, inti tieħdu bħala xi ħaġa litterali, ġifieri. Meta nieħu nisma' dar rakont, pereżempju seba' sema, 7 dimensions għalija. 7 dimensions ġifieri. 7 dimensjonijiet differenti hu. Imma għax inti dejjem jgħidu 10 waħda xi ġifieri. Għalf x'sinifikat għandhom is-7 dimensjonijiet? Eżempju daw minn li jidher kienu diġà jafu naqrit l-emmolaw fuq daw l-affarijiet. X'affarijiet huma xi ġifieri? Tad-dimensjonijiet u affarijiet oħra, għax huma kienu l-ewwel nies li inventaw l-alġibra. Dan nies. Ma stanna, mela, meta inti tajt qed kredibilta x'għidulek 7 dimensjonijiet. Mhux qed intihom kredibilta, qed intihom kif kienu jtennu il-klim dak iż-żmien. Għalihom ma kienx jgħidu isma' għandna dimensjoni oħra. Ma ħna xi sema oħra. Mela l-ewwel hemm żewġ problemi, xi provi għandna li hemm dimensjonijiet oħra. U tu define x'inhi dimensjoni, għalek x'inhi dimensjoni oħra. Dimensjoni oħra, għalija dimensjoni oħra tista' tiġi pereżempju jista' jkun il-ħin dimensjoni, pereżempju l-passat, il-preżent u l-futur. Xi ġifieri dimensjoni? Dimensjoni, għandek dimensjoni il-passat, dimensjoni il-futur, dimensjoni il-preżent, jista' jkun dimensjoni dinja oħra parallera ma tagħna u qed tifret minn naħa l-oħra. Bħalissa tajt ħafna affarijiet li laħat jista' jmerik u laqqas ħadd jista' jtek raġuna x'huma eżerċizzju ta' intelligenza intellettwali taħseb fuqha. Imma aħna s'issa m'għandna ebda prova li jeżistu dimensjonijiet oħra. Jew li jeżistu. M'għandna l-ebda prova li jeżistu dimensjonijiet oħra, però li aħna interfaced ma' ir-realtà għandna evidenza, il-Heisenberg effect. Xi ġifieri? Il-double split experiment fejn inti l-observer qed jibdel. Le, dik hija interpretazzjoni ħażina ħafna. Kif? Ta' xiġri għax inti għallum għandna delayed quantum choice eraser jgħidulu. Li għal-ħara l-argument kollu li għaxem observer qed jibdel l-outcome ta' daw l-entangled particles. Ma reġgħu provaw għal-observer effect. Le, inti għandek kull darba li inti mhux għax għandek osservatur, mhux għax għandek xi ħaġa konxja fil-kamera qed tibdel l-outcome tal-esperiment. Inti għax qiegħed tkejjel il-kamera qed tbiddel qed tinterferi. Immaġina jiena ngħidlek sajjan dil-kamra kemm kbir, tin il-volum ta' dil-kamra u inti qiegħed ġol kamra, allura tista' tkejjel il-volum tal-kamra
minus il-volum kemm tieħu inti. Ġifieri inti kull darba li qed tkejjel l-azzjoni ta' kejl qed taffettwa l-measurement innifsu. Ġifieri Inti aħna. tibdel minn particle li tibdel f'wave. Imma mhux għax hemm osservatur konxju. X'jiġifieri? Meta Għax jekk titkejjel. Ela, jekk inti qed tipprova tkejjel il-particle qabel il-particle tasal fid-destinazzjoni tagħha, Eżattament. għandek outcome. Jekk inti qed tkejjelha wara li għamlet il-ġerni tagħha, għandek outcome ieħor. U dak hu mhux m'hemm ebda konxju involut fiha. X'jiġifieri m'hemm ebda konxju involut fiha. Le, inti issir wave jew issir particle, mhux għax hemm persuna li hija konxja qiegħda fl-istess kamra tħares lejn l-esperiment. Le, ovvjament, Jista' ma jkun hemm ħadd fl-esperiment, imma fl-iem stadju tipprova tkejjel l-outcome ta' dik il-particle. Menti għandek l-observer effect, jiġifieri hemm problema wkoll fiha dik. Le, m'hemm ebda observer effect, l-observer effect. Hemm problema fiha, ma. Għalfejn hemm problema fiha. Hemm problema fiha inti qed tgħidlek meta inti qed tisplittja x'ismu il-particle. Inti m'intix qed tisplittja l-particle. Inti qed taqbad qed tagħmel an entangled pair. An entangled pair u tispara x'ismu. Issa meta inti qed tisparaħ u qed tisplittjah qed jinbidel l-outcome tiegħu. Sewwa? U inti qed tosservah qed jibdel l-outcome tiegħu. Menti għandek l-observer effect. Imma xi tittajt biha di? Jekk il-particle jista' jiġi wave, hemm qiegħda l-ħaġa, mela inti tibdel l-outcome tal-particle. Ma aħna nibdlu l-outcome ta' kollox, hekk jiena nwadda blek ta' tzarra se kunti qbad tibdel l-outcome. Fis-sens dik ma tfisser xejn. Interfaced ma' dir-realtà. Imma fis-sens, jiġifieri jekk nfqara sema bankina jiena interfaced mal-bankina. Skont il-physics. Ejja, ma dik ma tfisser xejn u dak ġa bħal meta inti ġoloba komplikat kif tajt li action reaction. Action, eżatt. Imma inti għandek isek ġoloba u ġod il-loba għandek dal-physics u bind by it, ma tistax tibdel dal-physics. Imma hemm ħaġa. Le, ma qed tajt naqra ta' oxxata bħalissa. Kif qed ngħid naqra oxxata? Għax aħna fejn jidħol speċjalment quantum, nafu li hemm ħafna li ma nafuhx. Ma nafuhx. Wan ma nistgħux eżempju String theory nistgħu nagħmlu għalhem ukoll? String theory s'issa kol madu masturbazzjoni intellettwali. Imma aħna eżempju ma nafux nispjegaw entanglement. Ma nafux, nafu li jiġri, ma nafux il-proċess wara. Ma nafux il-proċess wara, Ma xaġa tiġri. Iwa, ma nafux. Ma tistax tagħmel bħajam. Inti qed tajt. Ma tistax tagħmel bħajam. Inti kif tajt il-biċċa tax-xogħol li xi ħadd reliġjuż għax għandek il-particle li jkun intellettwali, għandek il-particle u particle hemm. U qed jaħdmu simultaneously. U jgħidlek għax inti għax daw qed jaħdmu flimkien imma ma nafux kif qed jaħdmu flimkien somehow daw. Hemm ħiel ta' kif qed jaħdmu flimkien. Imma ma nafux eżattament. U bat titkellem għax ħadd reliġjuż jgħidlek, għax dak Alla ta' il-fill in the blanks huwa Alla. Ma inti qed tagħmel l-istess ħaġa. Jien mhux qed ngħid li Alla. Qed tajt il-fill in the blanks. Il-fill in the blanks huwa li aħna din ngħixu ġu simulazzjoni. Kollox interface. Eżatt. Kollox interface. Eżatt l-istess ħaġa. Eżatt l-istess ħaġa tirreplace Balla ma' simulazzjoni. Mhix. Issa inti ħajġrilek bħalma jiġrilhom ħafna reliġjużi li għalihom il-reliġjoni hija superstizzjoni. Minix inti isa bħala reliġjon. Kull sena. Għax aħna ħaniskopru dak jgħidu l-God of the Gaps. Issa inti dawk il-gaps dejjem jiġkienu jisparixxu. Jien minix qed ngħid isma'. Jien minix qed nipprova nġiba reliġjon di. Assolutament le. Biex inti tkun qed tipprova ġiba reliġjon organizzata, imma qed tapproċċja b'mod reliġjuż 100%. Ne, mux motan reliġjuż. Le, nemmen li jem xaħġa għan barra. Oltre, da mux miraklu dinaw, da mux miraklu. Suppost dawn u maffariet solidiment fil-realta, jek tmur on anatomic level. Mandek il-nuklear forse, so. Eżattament, ġveri, dak ma jamiex sens ġomoħi. Sorry, ma jamiex sens ġomoħħok, ma jamiex sens fil-realta. Le, ovvjament, ma di l-ħaġa, l-eżempju, vera fakin il-mod ta' kif jien ispjegata xorta ma tagħmilx sens għalija. Allura għax ma tagħmilx sens ġifieri għax simulazzjoni, le għax ma tafx biżejjed. Ma nafux biżejjed fil-verità.
Imma iktar ma ħatkun Imma taf. nistgħu nippotizzaw. Għax inti jekk għandek da li suppostu wasolit, imma atomic level u għandek l-atomic forces li qed jaħdmu flimkien. Tgħid what the fuck. Bal fejn tajt what the fuck. Għax hija stramba, men. Totalment. Mhijiex stramba. Għalfejn tajt li hija stramba. Hija stramba, jiena għalija insiba stramba. Mhijiex stramba. Inti forsi aħna kien hemm biljun universi ieħor li prova jitwielet, u ma rnexxielu jitwielet għax ma kellux il-kondizzjonijiet it-tajbin. U aħna wieħed minn dawk il-biljun li kellu l-kondizzjoni tajba u neżistu mhux stramba, given enough time. Stramba, stjawis. Jiena Inti jirnexxielek jekk inti coin. Inti 1 euro. Ngħidlek flipja l-coin. Imma 20 darba wara xurxin trid iġġiba fuq in-naħa fejn l-istampa mhux fejn. Jirnexxielek tagħmilha? Għana long run. Le, mhux għandha long, fis-sens. Għandek kwarta ċans. Se Possibli. tiġġiba 20 darba wara xurxin. Possibli. Mela, hemm bidlu daqsxejn issa regola tal-esperiment. Inġibu 20 minn nies. U ngħidulu min ikun heads ħajgħaddi, min ikun tails ħajitlef. Sewwa, jiflipjawa u nofshom u dejjem nagħmlu għal 20 round. Ħajkun hemm xi ħadd fl-aħħar tal-ġurnata li 20 darba wara xurxin ġietu dejjem fucking l-istess. Ma dik insejt xejdula, xorta tista' tiġi xin madonna jgħidu. Jiena ħantik garanzija li xi ħadd fil-kamra. Ejwa, naf. Mhux tal-coin flip li jekk tagħmilha insejt kemm il-darba ħad tiġi 50-50. Mhux hekk l-istess daw l-affarijiet kollha li ma tifhimx, inti ma tafx kemm il-ċans ħażin kien hemm, inti taf biss iċ-ċans li rnexxa, allura jidher mirakolus. Ne, dik ovvjament. Dan eżatt, bħal mirakli tal-fejqan. Jiena niggarantilek li jekk hemm elf ruħ jafu li ħajmutu b'marda kulħadd ħejħu ċans jipprova jitlob. U għasti jkun hemm dak il-wieħed li jfiq li fejqan isir anke bin-nies mhux reliġjużi u jgħidlek fucking miraklu. Mhux placebo effect. Le, it's not placebo effect. Mhux jisus placebo effect. Le, mhux placebo. Ara, li l-moħħ għandu il-power li forsi jfeq li l-nifsu nasal naċċetta. Però jeżistu fatturi li il-ġisem inkonxjament jista' jfejja eżempju. Jiena naħseb hawn jeżistu nies fid-dinja li kellhom kanser u ma jafux u fiqu minnu qas fucking jafu. Ejwa, dik ejwa. U la nafu li mirqasu ma kienu jafu, il-ġisem għandu l-abilta. Ġasti kollhom traċċi wara. Ma jekk inti mhux ħadd tagħmel riċerka biex tara x'kellek mhux ħadd tkun taf qatt. Esattament. Ejwa, naf. Rajt fuq għadik ukoll. Eżempju, jiena konvint li jekk naqbdu sampil kbir ta' nies u ngħidulhom flok titlob il-San Padre Pio għax ma titlobx il-Goku. Hemm probabilità kbira ħafna li xi ħadd minnhom ifiq għalax nagħmlu Goku qaddis. Ma again, mhux jisu placebo effect. Le, mhux placebo. Kif mhux placebo effect? By probability, given enough chances, xi darba ħajkollok outcome tajjeb. Dak rajt esperiment. Fej kien hemm wieħed tawh injection u qalulu b'dan injection msejx. Ejja ma nafu wkoll li xi 60% tan-nies ma jaħdimx il-placebo effect fuqhom. Ejja. Imma meta nagħmlu, meta janalizzaw il-Permli, ma nafx rajt iġdi. Ġdi kont qed naqraħħa fuqha. Meta janalizzaw il-Permli, ikun hemm minnhom li jagħmluhom esperiment ta' placebo effect. Fimt? U esperiment bil-Permli tajbi. Għalhekk dak huwa l-esperiment li min qed jieħu il-Permla ma jafx x'inhu jieħu. Eżatt. U meta il-placebo effect ikun ikbar minn il-Permla. Ma jien qed ngħidlek jiena mhux placebo. Jew ġew marru lura jiddiżinjaw il-Permla. Immaġina li l-placebo mhux fenomenu li jaħdem. Li jena jaħdem żgur. Ma xorta, by probability, għad smajta dik. Ħanejlek kemm jaħdem il-placebo effect. Sawa? Huwa jaħdem, ħanejlek kemm jaħdem. Li tinsemmu probability. Għad smajta dik jgħidulek eżempju jekk taqbad infinite monkeys with typewriters u given an infinite time. Xaħat jikteb fucking Shakespeare. Ejwa. Mhux ħadd iġraqat imma dan huwa qed ngħidu li by probability. Anke per eżempju. L-outcomes kollhom ma possibbli. Kien hemm ma nafx li ma ktibu jisemmi l-mew ta' Diana. Mbagħad kien hemm ieħor u kiteb ktib ieħor u f'dal-ktib hemm l-istess il-mew ta' Diana. Għala ġifieri hemm ġiex kodba li fihom interpretazzjoni tal-mew ta' Diana. Hemm ħafna affarijiet li huma strambi u hemm xi ktieb
xi ftit snin qabel it-Titanic qed jiddeskrivi Ejwa, kif ejwa, ġara ejwa. sens. Ejwa. Given enough. Tajba dik daw koll. U tas-Simpsons mhux kollha. U dak ħafna minnhom ma jkunux vera ta'. Tal-President ta' Trump. Ħafna minnhom ma jkun. Ifhem, is-Simpsons huwa cartoons li għandu element qawwi ta' satira u vera huma min jiktbu joqgħod ħafna attent tal-affarijiet li tiġru madwaru. Eżempju, jiena konti li ngħid xi sentej qabel tala Trump li hemm ċans kbir li fl-Amerika jkun hemm Trump, ovvjament, għax inti taqra s-sitwazzjoni, tara x'iridu n-nies u x'ħajażlu. Eżempju, jiena kont tagħmilt ġiex predictions li jitra Trump u li jitra Adrian Delija jerġa'. Imma għalfej, għax sentej ilu 3 snin ilu kien rebaħ il-kas tal-Vitals u kien fucking king. Allura kellu nies warajh li kienu mweġġajn għax keċċew. Immissa il-liba kemm kellna raġun. Allura jkun hemm u kważi talab 40 vot minn ġifieri. Huma ċertu affarijiet mhux prediction, ċertu affarijiet jekk inti tosserva s-sitwazzjoni madwarek. Esattament. Ikollok ċans taqta' ħafna. Issa l-istess nemmen jiena li hemm element ta' mediumship huwa hekk. Li inti kif tpoġġi l-mistoq eżempju daw il-programmi kollok sala għandek 50-60 ruħ mara b'xar abjad kienet tħobb il-fjuri. Jesus fucking Christ, by probability ħataqbad xi ħadd. U ħafna drabi. Meta jkunu fil-massa, ma fil-massa jkun hemm 20 ruħ. Jien għal dawk qed ngħid mhux ħanidħol fuq il-one-to-one għax dak huwa każ ieħor. Imma mbagħad. Le nistgħu nitlu fuqhom ukoll, ġifieri meta alla jiena ġbajt. Alright, nitlu fuq. Eżempju, inti temmen li hemm mediums tajbin u mediums żjena? Jekk int qajt ma u kelli. Jekk hemm minn 1000 hemm waħda inti. Waħda. Ġifieri inti temmen li il-fenomenu ta' mediumship huwa xi ħaġa vera. Hemm ħafna li huma ċarlatani imma hemm element onesta. U dak x'inhu ma jagħmlu qegħdin jikkomunikaw ma' ġinn? Le ta' Allura x'inhi? Qegħdin interface iktar minna, qegħdin iktar connected minna. Jiġifieri meta jgħidulek għax qed naranna. Da inti ċemper xi ħadd u tgħidlu sma' x'għandi fidi u jgħidlek għandna eżatt bid-diskrizzjoni bil-kulur kollox. Ma kemm il-darba għamilt dak l-eżerċizzju inti? Sejt ħafna domandi hu. Eżatt, imma kabbart iktar ma tistaqsi, iktar għandek iċ-ċans li ħatolqot il-mistoqsija li trid. Immaġina, ħana mill-ek sempliċi, jien għandi bżonn parir man xi ħadd. U niġi nistaqsi lilek Sajan. U inti tini risposta li ma toġobnix. Immur għand xi ħadd ieħor u ma toġobnix. Dawn ħaġa mhux Maltija. Tu ma taħux flus. Alright? Imma kif allura, alright. Allura di x'qed tagħmel? Fis-sens inti qed qatlex iktar il-konxju tagħha iktar ingrained fir-realtà minn tagħna. Eżatt. Imma huma mhux hekk jgħidu, huma jgħidu inti tajt psychic, jien ngħidlek mediums. Le di tikkomunika mal-mejtin. Ma min qed tikkomunika ma? Mal-mejtin. Inti temmen li qed tikkomunika mal-mejtin? Jien ma nemmix li qed tikkomunika mal-mejtin. Jien nemmen li tikkomunika ma' xi ħaġa oħra. U ma xiex qed tikkomunika f'dak il-każ? Qed tikkomunika ġo dimensjoni fej qabel kienu ħajjin, ġo frame in time. Stenna x'issa tfajtni għand Alla. Ma min qed tikkomunika? Qed tikkomunika x'imkien ieħor ġo dimensjoni parallela jew xi ħaġa. Jew fejn jgħidilha jiena nanna ta' Sajan jiena. Jew fil-passat għax inti jekk inti tagħmel daw ċertu esperimenti, tibda tikkonkludi meta jiena nagħmel l-out of body experience il-ħaġa hija vera fucking stramba. U mbagħad meta kelli il-każ li kellna l-każ ta' Kit u bdejna nitkellmu miegħu isa near death experience kienet ħaġa kważi l-istess pal meta inti tkun out of body experience. Viċin ħafna tagħha tal-esperjenza pal pereżempju tara shapes u hekk. Hemm ġieli ma tarax sew waqt out of body experience, jiġifieri bħalma għedlek ġieli tara kollox vjola. Ġieli ma tarax l-affarijiet sew tara ġost jennaf tara bħal jisa biċċaġina meta tkellmek. Fimta affarijiet strambi. Qed tiġi daqsxejn żgħira fi kliem li inti qed tikkomunika essenzjalment jekk jeżisti ma' ġinn. Ma naħsibx ta'. Aħna din ġo simulazzjoni. Imma din hija assunzjoni sa jagħmlu. Assunzjoni, eżatt. Jekk aħna din ġo simulazzjoni,
di qed teppja x'imkien fil-passat. Fil-passat għala, għax dawet huwa informazzjoni attwali. Attwali kif. Imma jekk hemm entità fil-passat, kif taf kif taf li hija fis-sens mela, ħafna minnhom imorru għand il-medium għax ikollhom bżonn xi forma ta' closure. Eżatt. Issa dik minn nfisha jena Di ġast ipotezi tiegħi. Minn nfisha għalija li inti mort hemmhekk diġà vulnerabbli, ġa inħxejt. Dik waħda minnhom, dik waħda. Imma mbagħad għandek il-fattur l-ieħor. Fimt għax di għandni ma ġejtx kif naqbad ngħidlek. On point fuq għaddi tal-mediums jista' jkun ukoll. Li huma titteppjaw ġodi s-sistema sawa ġodi l-live stream. U minn ġodi l-live stream qed ikunu jistgħu jikkomunikaw mal-rabat tagħhom. Fimt għalhekk qed jistgħu jmorru fil-passat jew fejn qegħdin daw il-rabat, però mhux qed jitkellmu mal-mejtin. Fimt kieku mejtin qegħdin x'imkien ieħor żgur. Mhux qegħdin ġol live stream. Imma jekk tistaqsi medium li mhux qegħdin ġol dik il-live stream li preżenti, ġifieri jekk jimmit mhux jiġġed ir-realtà. Imma l-oral fejn meta tistaqsi medium, il-medium tkun konvinta li dawk huma n-nies mejtin. Ġifieri da minnu dell-entità qed titnejjek bil-medium u l-medium qed tiblaħħa li vera hija dik. Għalhekk imbagħad jiġi dak li dejjem qedlek jiena death is just a concept. U inti dejjem murħudu f'sormok. Hija word selidu fis-sens jista' ngħidlek jien naf orgasm is just a concept fis-sens. Ma death, jiġifieri inti tmut. Aħna din ġo vessel, fimt għalhekk live stream. Ma dak xettajt int. Daj, so għandi robot jiena, abbat l-wire, sawa, jew antenna, u qed nikkomunikalu kollox. Jew nkella qed nilbes Fejn l-antenna tagħna? Qed nilbes il-VR jien u qed nikkontrolla dar-robot. Hija ma L-istess ħaġa. Tista' tkun anything, nistgħu nkunu mikrobu fuq il-kappell tara-żoppa li hemm fis-sens. Nistgħu ngħidu li ż-żopp irridu ħadd ma jista' jmerina, ħadd ma jista' jtana raġun. Imma u l-explanation tiegħi valida daqs tiegħek. Ne, jiena għadni student u ma nipretendix li ngħid isma' li naf kollox. Għax assolutament ma nafx kollox nitgħallem għadni. Imma del ħaġa tal-out of body experience li mhux out of body experience ma tmur imkien. Inti teqpa ġewwa ġo fik stess. Meta tmur imkien mhux ħadd toħroġ u toqgħod iddurek ġo fik stess ħadd tkun. Fimt? Just inti itteppjajt ġod il-feedback li ġej minn x'imkien. Qed tifhem x'qed nipprova ngħidlek. Iva u le għax li jekk int qed tgħid li tibqa' ġo fik. Qed teqpa ġo fik. M'għandha differenti xejn minn ħolma. X'jiġifieri? Hija fucking differenti minn ħolma. Ħafna. Le, ma it is either an out of body experience jew le. Mhix out of body experience. Inti teqpa hemmhekk fil-post, inti qed titteppja ġo consciousness, ġo dir-realtà. Minn ġo il-feed. Inti għandek il-feed ġejja u inti titteppja dirett ġo fiha. Għawek ma fimtekx, ġifieri. Mela. Ġejja l-feed minn x'imkien. Il-feed hija l-konoxxenza tagħna ġifieri jew qed tidħol ġodi qed jipproduċi għal-moħħ, sawa qed narawha dashboard. Qed jipproċessa. Qed jipproċessa, sorry, qed jipproċessa l-moħħ. Imma għalfejn u dashboard tagħna qed naraw dawn l-affarijiet sawa. Issa, meta inti toħroġ, again, meta inti tagħmel out of body experience, inti qed tixxiftja l-ħaġa u qed tidħol dirett ġo fiha. Fim? Ġod il-feed li ġejja. Allora inti tkun tista' tara x'inhu jiġri. Ma għandu naqra toqob dal-argument. Għandu naqra toqob u ma nafx kif ħan nispjegahom. Għax jekk xi ħadd ikollu accident ikollu brain damage. Ġara telef il-feed. Ma nafx ngħidlek, però naf min kellu accident u ralilu nnifsu mal-art, ġifieri. Naf minn kien għandu kellu accident. Kollox jaf. U għam xar wara għazbis jaf xil-lost jaġara. Ejwa, dika u kosta. Jeżisti kollox. Jeżisti kollox. Għamma eżempju, ikollok rakkonti fejn ikollok nies li waqt operazzjoni ikunu raw l-operazzjoni tagħhom. Dik hija stramba, ħafna. Emma again. Jew kellha naf wieħed. Ma ġiet irreplikata. Naf wieħed ħabat bil-motur kien dikjarat mejjet, suppost kellu jiġi.
Ma qatt ma ġibni ħadna. Kien iddikjarat mejjed jiġifieri. Kien jaf kollox x'inhu jiġri. U mbagħad kif ġiet l-ambulanza jisu reġa' ġif tiegħu. Fimt x'rid ngħidlek? Imma kien jaf kollox x'inhu jiġri. Kienet jara kollox. Mhux garanzija għandek li kien jaf kollox jew Dak il-ħin taf x'qed fill in the blanks. Le, kien jaf kollox, eżattament, ġifieri kien jaf x'ġara u ma ġarax. Sakemm daħla l-operazzjoni. Semmek biss jiftakaru. Fim? Però mbagħad hemm ħaġa oħra. Min jaf li jekk ibniedem immut u s-sensi pereżempju ta' smigħ u li tara jaqpaw għaddejjin. Dik oħra għal tul ta' ħin. Jgħidu li hemm. Skont kif tmut jekk eżempju ħadd tmut maffeċ. U ma naħsibx li Eżattament. Imma jekk eżempju tmut b'mewta naturali, apparentament il-proċess huwa għandek ħafna sistemi li qed jintfew f'ħinijiet differenti. Aha. Min jaf kieku dak il-proċess ħadlu iktar fit-tul. Ħadlu iktar fit-tul kif imma xiex. Biex jixxattja kollox. Il-mod għalhekk baqa' jiftakar kollox milli ġara. Imma mhux dak l-argument biss, eżempju, meta inti tkun qed toħlom. Aħna nafu li il-ħin fil-ħolm ma jeħdimx bħal ħin fil-realtà. Xek. Ġifieri inti jekk dajdhom jixxatja minuta jew jgħidhom jixxatja kwarta, il-perċezzjoni ta' kemm damet dak il-ħin huwa differenti, ġifieri kapaċi. Jien naf darba kont smajt l-argument li jgħidu inti qabel ma tmut tara ħajtek tiflexxa qudiem għajnejk. Ejja. Fis-sens forsi Jien anki eżempju inti kollok dak it-time distortion kapaċi inti waqt li qed tmut qed tgħix ħajja oħra. Fis-sens. Le, di anki eżempju meta issa dal-aħħar min jaf kieku l-alien abductions huma tip ta' xi ħaġa bħal meta tagħmel out of body experience. U tintaqa' ma' dawn l-entitajiet. Ejja, mbagħad hemm l-argument li ċertu nies ġew missing veru. Imma kemm. Waqt alien abduction. Ma nafx li hemm recorded. Mhux dak hawn Travis Walton eżempju. Imma Travis Walton għamel xi ħaġa li mhux eżattament ħaduh minn ġo sodda. Da bħal Betty and Barney Hill meta kienu għaddejjin bil-karozza u ġralhom li ġralhom ġew abducted u dal-aħħar ħarġu radar affarijiet tar-radar, jiġifieri li kien hemm xi ħaġa qiegħda ttir fil-viċin, hemm żewġ witnesses oħra ġodda. U inti tajt li huma abductions huma out of body experience? ċertu naħseb ċertu out of body experience huma. Ma inti temmen li waqt abduction jagħmlulek implant eżempju? Ma nafx issja dik hija vera fucking stramba. Għax jekk daw jiena ma nemminix ġifieri. Jekk daw qed jagħmlu xi forma ta' implant żgur mhijiex xi ħaġa spiritwali jew xi ħaġa fiżika. Dr. Roger Lear kien imur il-Kambodja. Sawa hemm dokumentarju sħiħ fuqu. Kien mar il-Kambodja. U għax da bħal medna hemm żewġ fatturi. Hemm dak il-fattur ta' defense mechanism u hemm il-fattur tal-alien li ġej minn barra. Jew diġà qiegħed hawnhekk fid-dinja huwa split away civilization għax milli indika bipedal, bajnieħ. Efhem mill-iktar teoriji żgur dik l-iktar waħda plausibbli hu. Mhux hekk li hija split away civilization. Issa immaġina hemm Jien ma nemminix ma l-iktar waħda tagħmel sens ħaj. Ejja ngħidu li hemm dil-kakofoni kollha għaddejja. Hemm di sistema ta' defense mechanism li aħna nsejħula qiegħda interfaced magħna mal-konxju tagħna. U mbagħad għandek dawn l-esserji l-oħra li jien naf kultant żmien bħalma nagħmlu aħna nabdu sampling ta' annimal naħdulu nitteggjaw. Ma nerġgħu nitalquh fil-popolazzjoni tal-annimali li jkun. Fim? Min jaf li jiġri xekk ukoll. Imma daw l-implants li kultant jgħidu li jaqalaw x'inhuma? X'isibu fihom? Zinc. Ma ta' hemm mebda forma ta' transmitter jew ID fihom daw l-affarijiet? Kien hemm wieħed li kien qed jistudjahom fuq in-nanomaterial li xi ħaġa għamel signal. Issa ma kinux jafu jekk hux is-signal mill-materjal stess ġie ionized b'xi ħaġa u ħoloq da s-signal. Fim? Jew jekk hux emettit xi ħaġa hi.
Ġifieri hemm Ma żewġ affarijiet. dal-materjal, x'inhu l-materjal li jsibu? Għax x'inhu l-ġenerajter ta' tiqsu karti li ġikun. Bismit, zinc u nsejt xejdu l-ieħor. 3 elementi. Xi sabu il-bizmit ġon nies. Ejja. U mdawrin bi kreatin. Kreatin li jimmeċja il-dwiefer u l-affarijiet tal-istess ġisem. Ġifieri daw jieħdu kreatin minn ximkien. U qed jaqduha, jiffurmawha u jidaħlu dal-implant ġo fiha. Mek dawn huma daqshekk avvanzati u teknoloġiċi. Qatt ma smajtu jitkellem Tom DeLonge meta jgħidlek eżempju li m'hemmx għalfejn jagħmlu abduction kif jaħsbu n-nies għax jista' jkun l-implant fl-aħħar mill-aħħar. Jista' jkun eżempju li jien għandi fl-ixkun ta' koka fidi. Jaqalawh minn idi u jitfgħu fidek. Għalhekk Tom DeLonge beda jgħid l-aħħar darba li daw tant kemm huma avvanzati li m'għandhomx għalfejn joqogħdu jagħmlu abduction bħalma jaħsbu n-nies. Amma allura dawk l-implant x'inhu ma jekk m'hemm bżonn abduction. Min jafajxix. U għalfejn għandhom bżonn jagħmlu implant f'Ġieħ Kristu, fis-sens. Min jafajxix. Jew hemm pereżempju jkun hemm dal-bniedem, issa jiena. Nħedu jiena, l-eżempju tiegħi. Jiena u inti ma gwadajna xejn minn dal-podcast, lajna xi ħaġa. Il-bajt. U tajjir, koċ tajjir u osti u teddit u teatrini minn daw. X'qed nigwadanjaw? Xejn. Sodisfazzjon personali forsi. Jista' jkun inti għax interessak u tħobb dal-oġġett. Sawa? Issa jena jisu għandi task. Ma ħobx nidher fuq il-kamra ħafna daqsik, tipo, imma bil-forsi kelli nagħmilha jien. U kit, jiena u kit, ġifieri. Tipo ma xed tinfittxu fama jew flus, qed nagħmlu dil ħaġa ġast isma' hija awakening lin-nies li isma' xi ħaġa oltre minn dir-realtà. Dak biss. Imma flimkien nistgħu niskopru x'inhi il-ħaġa. Issa jekk toqgħod twaqqa kollox għandek u redikolu u titfa' kollox fil-basket ta' xettiċiżmu ma naslu mkien. Issa hemm affarijiet li ma nistgħux nispjegawhom. Sawa? Bħal xiex, inti x'inhu f'moħħok x'inhu ma jekk l-iktar affarijiet li ma nistax tispjega. Ma nistax nispjega. L-ikbar misterja li x'inhu ma. L-ikbar misteru għalija x'inhu xi tfisser li tkun bniedem minn f'dan kollu, f'dis-sistema. Dak bħala misteru. Għax x'inhu r-rol għal xi xedina u minn. Għalfejn għandu jkollna rol. Tkun jekk qegħdin għandna dal-ispazju kollu dal-univers kollu. Li ma nistgħux Eżatt. Namlu xejfih. Eżattament. Nistgħu aħna. Eżattament. Tat kemm aħna fraġli. Annimali li f'ċertu postijiet fid-dinja mmutu. Eżattament. Jekk morru fil-pols ħammmutu, jekk ħammorru. Ma jagħmilx sens il-ħaġa. Jiġifieri anke li jgħidu li naf Alla jaf x'inhu jagħmel għax iddiżinja d-dinja għalina. Vera fakken argument tal-ħara. Naqa radjazzjoni t-taqtonna. Post, jekk, mela, jekk għanna x-xemx, toqt ħafna fi x-xemx tmut. Na, tixwi. Imma jekk ma tarax bizziet, xemx ħazin. Sensint lost, jamen. Na, dik wahda. Vera ma narax design intelligenti. Namlu ġod il-sistema, meta kollox qed jipprova joqtlok. Ħana met namlu xej, u naħseb il-sigrit tal-ħajja naħseb meta tenduna li int qiegħda u fakjen għal xej. Naħseb meta tenduna li int qiegħda għal xejn. Forsi mhux tista' tibda tieħu pjaċir għax tajtina m'għandix responsabiltajiet li rrid noħroġ minn id-dinja b'achievement. Imma min jaf kieku m'għandniex kif naqbad hemm xi ħaġa li mhux qegħdin għal xejn hawnhekk. Hemm xi ħaġa hemm skop ta' xi ħaġa. Jiena meta nħares lej ħafna nies madwari nasal konklużjoni li qegħdin hawn fucking għal xejn. Rajġbi ma stax taqbad l-achievements li għamlu Einstein u Tesla u tajt barra dawk. Naħseb 99% tan-nies qegħdin hawnhekk bħalma qegħdin hawnhekk la safar il-klieb jien il-lastjanaf. Imma kollox jisu sistematiku. Sistema, kollox kaotiku nara ħjena. Sistematiku, kaotiku fl-istess. U sabiħ tal-ħajja li hija kaotik. Min jaff. Għax jekk għandek sistema, ġifieri m'għandekx free will. Dik għastja questionable ukoll. X'inhi questionable il-free will?
kultant. Imma tistax definizzjoni ħadd hija eżempju għal ħafna xjentisti ma tistax ikollok free will għax aħna bound by the laws of physics. Dik waħda minnu. Ma żob għandu x'aqsam, ma xejn ma twaqqafni milli jena nagħmel li għandi f'moħħi nagħmel minn 10 sekondi oħra kell eżempju naqbad l-istan li ħdejn garaħħelek għar-rasek free will fis-sens. Mhux hekk, le ma eżempju innaf xorta you're bound to some things. Għalhekk istja. Dik ma tfisser xejn, ma jfissirx m'għandekx free will. Hija logħba differenti, da hekk kif meta taqbad tesplora il-ħaġa tal-free will. Għax anki pereżempju jekk vera hemm Alla u jaf x'ħajġri. Mela m'għandniex free will. Le, mhux hekk. U jekk hemm Alla u jaf x'ħajġri. Għalfej ħaloqni kriminal. Mela u għamilni kriminal, hekk jaf x'ħajġri. Onkella oħra pereżempju. Jaf li ħammut b'kanser u ħajjob ġiren insofri. Dik oħra wkoll men. Jekk jaf x'ħajġri. Li mu l-iktar feeling li jħoss il-bniedem. Waqt il-nota. Jien ma naqbilx miegħek fuq l-sofferenza l-iktar bniedem li ħoss. On a whole, id-dinja l-iktar feeling li tipproduċi. Għandek il-gwerer, il-ġuħ. Da, mux għetnejlu għax aħna din għarritna. Jien naħseb għandek naqra xismu vizjoni taħħa naqra black and white biz dil-ħagġa. Jena ma nemminx li il-bnidem li gbar emozjon għandu s-sofferenza. Jim s-sofferenza. Le, on a whole globe. Għax inti għandek għara kem għandek. Meti taħseb li fid-dinja għaw iktar sofferenza mill-li. Għandek ħafna sofferenza fil-verita. Għara kem hemm nies li timutu Palestina, għara kem ila d-dejja minn fl-Afrika minn suppost għandhom minn imexjom u jaxxuhom iktar. Aħna qegħdin ngħixu f'dinja fej. Best case scenario, kulħadd ħajmut. Le, dik dej. Iġifieri, jekk kollox jiġik fucking tajjeb ħajtek, ħatmut. Ħatmut xorta. Iġifieri, jekk inti ħadd U dik sofferenza kultant in-nies kif naqbad ngħidlek. Jinsew kemm aħna fraġli, in-nies. Waqt il-nota. In-nies jinsew kemm aħna letteralment fucking fraġli. U kemm jista' jkun orajt tagħmel dak kollu li tista' sakemm tkun jeġġod id-dinja. U dak li tkun tixtieq, ma mhux dejjem kulħadd ikun jippermetti u jista' jagħmel dawk l-affarijiet kollha. Għalhekk qed ngħidlek jien naf mhux qed nisemmu affarijiet żgħar taqala bħal nkisir il-mobile jew xi ħaġa oħra. Għandek nies li qed isofru on a daily basis bil-ġuħ. Ara kemm hawn eluf kbar, mhux miljuni. Toqgħod sejjerek, on a whole. Hemm ħafna sofferenza. Ejwa, ma għaw minn kollox. Għaw minn kollox, is a mixed bag, imma jekk toqgħod taqgħod kollox flimkien. Għad il-nota. Forsi. Inti għamilt ir-riċerka saqsejt in-nies kollha għandhomx l-iktar sofferenza u ma toqgħod tibbaża dal-affarijiet fejn jidhru dal-affarijiet wara diżastri qabel diżastri. Hemm ħafna. Hemm inti x'attajt ġifieri. Għax qed dak hemm li għandek iktar ċans li tara UFO jekk qiegħed f'pajjiż fejn ħafna sofferenza. Mhux eżattament. Fejn jkun hemm konflitt u ħafna affarijiet oħra għaddejjin. Fejn jkun hemm konflitt dejjem ħassibu. Somehow. Hemm dak il-video. Għalxiex, għax jien għalija. Hemm dak il-video, ħanilek hemm dak il-video. Imma jekk huma spy planes jew jekk huma vetturi militari, mhux fi ħassibhom f'post fejn hemm konflitt. Qegħdin jiġbru l-informazzjoni. Imma daw mhux qed jattakkaw. Daw mhux osservaw. Kull vehicle qiegħed hemmhekk biex jattakka. Għandek erba' videos. Għandek wieħed l-ewwel wieħed li batlek meta ntqajna flimkien, tiftakar? Dak li batlek diġi ma tlek ara fejnu. Da battulok dawk tal-erba' orbs. Taħbat missila ġew wieħed u mbagħad tidħol ġettini wieħed u jibqgħu fejn kienu. Ma niftakrux. Ma insomma. Għandek it-tieni wieħed dak fl-Afganistan. Allura dawk huma fenomeni spiritwali, dak huma oġġetti fiżiċi. Issa eżempju melu xi xarilu kien hawn dak il-video qed jgħidu sparaw Hellfire missile bouncejat. Imma dak skoprew li balloon. Fis-sens dak. Ħareġ li hu balloon. Fejn żobb jafu x'inhu xi sparaw. Daw nitkellmu. Għax da out of context tal-alla ħareġ dak il-video. Jiena dejjem qed lek ħaġa, dejjem ikollhom xi ħaġa mdawra magħhom. U f'dak il-ewwel video li batlek meta għajna hemm isek għandek ripples ġol ilma.
Sawa, meta taraħ il-video tara r-ripples, jisek tara Imma r-ripples. again, Ġol ilma. Issa huwa qed tikkontradixxi lilek innifsek. Għax issa sar xi ħaġa li hija nuts and bolts. X'ġifieri? It's not nuts and bolts. Mhux ovvja jekk inti mela inti għandek device u dat device qed joħloq ripple miegħu u l-assunzjoni li peress li qed jemmanipola l-gravità qed jiddistortja l-gravità. Allura it's something li mhijiex spiritwali hija xi ħaġa oġġett fiżiku. Jekk min jaf jekk dak l-oġġett huwa konxju. Ġifieri? Min jaf jekk dak l-oġġett huwa konxju, huwa ħaj, imma jimmanifesta b'dak il-mod. Ġittaj u animal? Mhux essaċ animal, huwa xi ħaġa li moħħna ma jistax. Ma jistax jikkomprendi. Di eżempju xi ħaġa oħra li tajda ħafna u qatt ma saqsejtek xi tfisser għax tajt meta tara UFO. Għax aħna nistgħu naħsbu b'moħħ ta' uman biss. Tifhem xi ngħidlek? Dawn l-intelligenza hija ħafna kbar minn tagħna. Nistgħu niddeskrivu xi ħanet naraw. Aħna ġast l-intelligenza tagħna hija trabaħ dejta daw. Imma qed tassumi daw minn huma, daw x'inhuma għamlu IQ test fis-sens. M'hemmx għalfejn tassumi dawn qegħdin way beyond us. Ej, way beyond us. Ħarġa nsaqsik, dan huwa fenomenu spiritwali, jew huwa xi alieni minn pjanet oħra. Huwa bħalissa. Interfaced bħalna ġo din is-sistema ġast din naqra aħjar minnha. Jiġifieri inti tajt dawn huma alieni minn pjanet oħra qegħdin jikkontrollaw dil-vettura sakemm m'hemmx għalfejn, le, żomna, ejja nirranġaw dil-biċċa tax-xogħol. Mela, inti għandek basket ta' affarijiet. Sawa? Issa immaġina għandek l-Snickers u ma daw l-orbs li qed naraw. Sawa? Nisperajtu na sponsor l-Snickers. Mbagħad għandek jien naf għandek id-donuts, il-UFOs. Mela għandek dawk huma mekkaniċi. U għandek l-oħrajn huma interface ma' dis-sistema. Mela dak li tajt inti li kollox jaqa' taħt kappa waħda qed twaqqgħu issa. Xorta din taħt kappa waħda? Le, kif jista' taħt kappa waħda? Jekk inti dawn ma' żewġ fenomeni. Mela dawn jikkomunikaw telepatikament l-alieni. U għandek l-oħra nistgħu nsejħulhom bis-CA5. Imma dawk li tinsejħu bis-CA5. Mela huma vehicles. Mhux vehicles, hija sistema hija oġġett, ma nistax nsejjaħlu vehicle. U dak li sparaw fuq u dak li naraw fis-CA5 huwa l-istess ħaġa? Dik li rid ngħidlek, jekk tara l-video tal-Palestina qed jisparaw 50 caliber taf daqsix fih tas. 50 caliber fuqu u ma jniżluħx da u jidher li qed jaħbad miegħu men. U ma jniżluħx. Mhux ħadd għatorini xi video li huwa black and white bil-infrared. Ma tara lilu l-UFO u tracers jaħbtu miegħu. Ma jinfej l-lost janaf x'inhu sajan out of context dik il-problema. Dik il-problema mija. Bħal daw li ħarġu il-GoFast. Mek ma ħadd li il-GoFast qed jgħaddi b'dak l-speed. Il-GoFast huwa l-inqas wieħed li huwa compelled. Le, ma dak ħareġ għax skontom tant tal-dej veloċità li l-iktar wieħed, mela għandek il-GoFest, għandek il-TikTok, għandek kollha kienu online. Li ma kienx hemm dak il-UFO għaddej minn ġol isħab. Sawa? Imma għandek UFO simili ikbar minn SR-71 bil-kamera tixbet id-demp tal-SR-71 il-UFO jgħaddi minn mal-SR-71 u l-feed jaqta. Ġifieri hemm videos li jgħulhom hemmhekk żmien u għomor, żmien. Ġifieri qed nitkellmu 2011 biex toħloq video hekk irid ikollok m'għandniex lejaj bħal ma llum. Mela isma' fin-93 ħareġ Jurassic Park. Fin-93 għarrejt. Right, u għalija qatt m'hemm ebda fucking Jurassic Park ieħor warajh li huwa li l-dinosaurs huma kredibbli daqs. Jiena nħoss li kważi morna lura fjera f'dak il-każ. Ġifieri, mhux l-AI biss joħloq images li huma realistiċi. Imma iktar aħda l-video. Alla f'Malta hawn kumpanija li xogħla
Stargate hija li tagħmel VFX għal films u series barranin. U ħafna mill-affarijiet, eżempju, ġili kun hemm tnejn minn nies ġo karozza, daw fucking jiffilmjhom ġo studio. U jidru 100% għaddej il-binju jaqaddellu x-xemx fuq wiċċhom, jiġifieri affarijiet li tista' tikkrea. Hekk ilhom jeżistu snin twal. Imma ma naħsibx li kellna kif naqbad ngħidlek. Madonna jekk taraħ il-video vera għalla tal-SR-71 u pereżempju dak tal-Afganistan. Dak tal-Afganistan l-ewwel ma kien fuq website. Ġifieri kemm ilu. L-ewwel ma sibtu jiġri fuq website. Imbagħad kont ittu le fake da. Imbagħad ma' żmien meta għamilt kuntatt ma' bniedem, l-ewwel mandikali lilu dak il-video tal-Afganistan. Dak l-ewwel mandikali jien. Ġifieri l-ewwel ma qaċċejt li għax dak u għax liħor il-GoFest u t-TikTok. Dak għalli tal-Afganistan l-ewwel wieħed. Ġifieri hemm 4 orbs qegħdin weqfin, issa nibatulok. Għalli nagħmluhom il-link ukoll ħajarawh. Missila taħbat ma' UFO, tolqot it-tieni UFO u baqgħu fl-istess ħin. Ġifieri meta jien kellim persuna minn barra li ifhem sissa li qalli kważi kollox kif qedna, vera? Ġifieri. Meta tlekka joruna l-UFO, joruna l-alien u daqsek, ma nkunux nafu żjed. U fejn huma dal-UFO u l-alien? UFO daw il-videos li joruna. Issa forsi. Le, inti meta kont tajdek, jiena assumejt li ħajdlek isma' dinja Mhux hekk jagħmlu. Kraxxja d-dinja. Wasalna. Wasalna. Wasalna issem da Mike wieħed ġdid li għandu t-teknoloġija. X'teknoloġija għandu? It-teknoloġija skont hu għadda bġebla u nqalat pjanċa minn fuq dal-UFO. Ġifieri, u da għandu t-teknoloġija. Stenna waħda x'issa ħalqaba. Da għadda bġebla l-UFO u nqalat pjanċa. Nqalat pjanċa minnu. Mela, dawk jisparawlu bil-50 kaliber u ma jiġri xejn. Da sabu jaf l-UFO. U għaj ma sajal. Falissa d-dejja biċċa xogħol kbira. Kont taf eżempju li. U fejnu dal-ħadida nistgħu nanalizzawa? Ejja ma, xek li u reversjaħħa. Mela, x'ir-reversja? Għandu t-teknoloġija. X'teknoloġija hi? Tal-gravità. U x'għandu u x'nandu? Mhix hekk qed jgħid. Esmani, l-ewwel pajjiż jew l-ewwel kumpanija jew whatever li actually kollha kontroll tal-gravità ħatkun taf sajjan. Naħseb li ġaw. U x'diġaw. Enti meta qed timmanipula l-gravità, enti qed timmanipola minn xi xinu magħmul l-univers. Min jirnexxielu jimmanipula l-gravità huwa invincibbli. Jiġifieri qed ngħidu, immaġina nisparalek 1000 missila nukleari, jekk inti timmanipula l-gravità, Ma taffetwa. daw qishom waqgħu ġo fucking black hole. Jiġifieri ma ebda arma ħlief. Dik il-problema li jemmu. Għalhekk il-gwerer. Għalhekk il-gwerer. Ara, il-moment li xi ħadd jivvint. Ara, meta vvintaw l-arma l-bomba nukleari, il-ħsieb kien li jekk kulħadd ikollu bomba nukleari, inkunu equals, allura ħadd ma jazzardu jattakka l-ħadd. Imma dan huwa argument flod ħafna. Eżattament, iva. Għax l-ewwel net għadna nitkellmu fuq affarijiet fiżiċi u jekk nista' nipproduċi 1000 u tista' tipproduċi 100 back to square one. Imma meta tnajlek jiena nimmanipula l-gravità. Dew ġifieri aħna qegħdin ngħidu nistgħu jekk inti timmanipula l-gravità tista' taqsam. Jiena tmur minn galassja l-oħra faqqa bajk. Mingħajr ma jkollok effetti relativistiċi ta' Einstein. Eżatt. Ġida qed ngħidu u l-affarijiet ma jsirux hekk ta'. X'jiġifieri? Mela, ejn nagħmlu. Jekk da. Kif meta vvintaw l-ajruplan. Da mhux xi ħadd iddiżinja ajruplan. Ma xi ħaġa primitivu ħafna. Le, imma li qed ngħidlek qabel kull invenzjoni inti jkollok it-theoretical framework tagħha. Ovvjament. Issa jekk inti m'għandekx it-theoretical framework ma stax tagħmel l-invenzjoni. Min jaf li jekk għandhom xi jiena li għandaw skoprew, krekjaw għal-ħaġa. Ma jistax ikun ma tagħmel ebda fucking sens. Ebda sens. Għalija krekjaw għal-estar. Ma tagħmilx sens li krekjawha. Ejja. L-ewnet ma ngħidlek mhux l-Amerikani biss, ngħidlek anki ċ-Ċina. Ma tagħmilx ebda sens li xi ħadd krekja. Min jikkrekja l-gravità jsir Alla, letteralment. Il-problema l-power source. Mela, jekk inti m'għandekx biex tippowerja, mela m'għandekx
L-invenzjoni. L-element mill-lider il-problema. L-element, il-fuel. Il-fuel il-problema tagħhom. Iż-żopp jien nista' ngħidlek il-alla ddiżenjajt karozza tiġri to the speed of light, imma m'għandix il-fuel għaliha. Zero point energy. 0 point energy x'inhu? Dik li X'inhu 0 point energy? Il-ktib ta' x'ismu. X'inhu 0 point energy? 0 point energy meta inti toħloq l-enerġija mix-xejn. Li ma tagħmel ebda fucking sens. Sens, eżatt. Dak il-ktib ta' Ma jena ngħidlek għandi invenzjoni, ma biex taħdem irid noħloq l-enerġija mix-xejn. X'in Madonna jismu dak il-ktib, dak l-awtur. Għandu l-ktib Hunt for the 0 point. Insejx jismu l-awtur. Dawn huma konċetti li jikkissru kull regola ta' fizik li nafu thermodynamics kollox. Ejja mhux hekk. Le, ma daw mill-lider daw krekjawa. Ma jistax ikun. Fejn xi provaw waħda li krekjawa. Jekk inti jekk issegwi l-affarijiet li tiġri hemm barra bħalissa. Kieku krekjawa għalfej fil-biduat li isma' Trump ħajerġgħu jagħmlu testit nukleari biex. Għax? Jekk krekjawa t-teknoloġija x'iżomm jagħmluha. Għarxiex. Għax biex jipprovokaw dis-sistema. Xi provokaw? Jipprovokaw is-sistema biex toħroġ, turi li taħdem, li hemm dis-sistema, fim? Le, ma fimx. Mela, Dr. Greer fit-2006 jew 7 għalli ħajkun hemm false alien invasion. Dik waħda. Issa mbagħad għandek kemm kredibbli Dr. Greer. Nistgħu nagħmlu diskussjoni fuqha biss. Mbagħad għandek xawa ħafna nies dak. Ġifieri. Mbagħad għandek liħor dak li kien fis-CIA, John Ramirez, li qal li ħajġri xi ħaġa. X'ħajġri? X'ix? X'ħajġri? Ħajkun hemm xi alien invasion xi ħaġa. U mbagħad ħareġ Jeremy Corbell jgħid li ħajkun hemm false alien invasion. U għadhom għaddejjin bija sal-lum li tal-false alien invasion. Ġifir min jaf kieku Trump qed joħloq il-problema biex jipprovoka dis-sistema taħdem. Ma x'inhi s-sistema? Jekk inti ħatoħroġ u tgħidilhom in-nies ismgħu l-aljeni hawnhekk għal mhux qegħdin weħedna u dan u hekk. U dik tkun compelling għan-nies Jiena di ma nemminix xejn. Assi ma nemminix. Jien jekk joħroġ Trump il-lejla jagħmel konferenza u joħroġ fucking alien ġo akwarju ma jgħidu l-mara dal-leba kraxxa ġo UFO. U dan hija prova jien ngħidlek min għada il-ħajja tkompli normali. Daqs li kieku ma ġara xejn. Eżatt anki. Jiena lejja War of the Worlds il-ktieb spjega perfetta. Għax l-bara li spiċċat il-battalja mbagħad kollox mara. Daw jekk tara jiena H.G. Wells l-awtur favorit tiegħi u rajt kollox tiegħu letteralment. U ironikament War of the Worlds wieħed mill-inqas li għoġobni. Imma daw għandek il-bidu, edin josservawhom ġejjin minn Mars, edin actually jillendjaw u n-nies għalla bib zobbom. Vera. U anke wara. U dina rawa tiġri l-lum. U wara mar kollox għal-normal. Mala. Wara u dina rawa tiġri l-lum għax najdu jaħasra Izrael u l-Palestina mbagħad mur online uħlif għalla memes. In-nies għalla bib zobbom. Għalla bib zobbom. Jiena nassigurak li taqbad it-tielet gwerra dinjija għandek porzjon kbira ta' nies ħajkunu qegħdin jagħmlu l-memes u jibbilgħu f'sorma. Mhux bħal tar-Russja u l-Ukrajna. Mhux ukoll. Ġifieri li ħajkun hawn xi informazzjoni li ħatkisser il-fabrik tas-soċjetà għalija. Inkella ma nafx jiena ġieli jibgħatu li xi videos tal-gwerra. Li huma vera fucking makabri. Ma ħobx narahom. Imma mbagħad in a way tgħid daw ta' min jitfaħħom online jew le. Għax inti in a way qed timmokja dak is-soldat li tiweġġed jisplodi men. Dik hija n-natura tal-bniedem tagħma. Għax aħna l-ewwel nett għadna aħna nammettu li għadna mhux bħala individwu, bħala kollettivament għadna barbari u annimali ħafna. Primittivi, ju. U sakemm il-ħaġa ma tmiss li għandna nkunu desensitized minna. L-egoizmu wkoll. U aħna, eżempju, kultant kemm jgħidu fuq bajtu bacon u għax titnejku bil-mejtin, bla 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 bla. Kollha kemm aħna nagħmlu għamen fuq WhatsApp.
Zgur, kulħadd jilagħbu tal-innoċenti u hekk. Kollha kemm aħna tnejjekna b'mejtin, tnejjekna b'diżabiltajiet, tnejjekna b'nies koroħ, kollha kemm aħna u min jgħid mhux vera Giddieb ikun. Eżattament, ġifieri. Fin-natura tagħna qiegħda u naħseb huwa sa ċertu punt huwa coping mechanism. Coping mechanism Għax kieku naqgħodu naħsbu fil-mewt il-ħin kollu, naqgħu f'depression tad-doluri. Le, dika interessanti u kollek toqgħod taħseb fil-mewt, jew inkella jkollok trigger ta' mewt, kultant hekk il-ħsieb tal-mewt iżommok humble imma wkoll fl-istess ħin. Mhux kulħadd. Mhux kulħadd Jien naħseb kulħadd jgħaddi minn perjodu f'ħajtu fejn jiffissa fuq il-mewt u tkissru. Tkissru ħafna jew. Nafna nies u hekk. Jiena ġrat li wkoll għamilt perjodu minn ħajti fejn il-fatt li naf li ħammut kien jitfani f'post ħażin ħafna. Da l-aħħar ħsibt ħafna fuq għal ħaġa, però naħseb naċċetta iktar. In that way li isma' ħammud daqshekk. Just qed nipprova nifhem fejn ħammur. Li jiena l-fatt li miħammur imkien it-tieni M'intix ħadd mur it-tieni serħana għax ngħid għandi one shot man. Inti taħseb hekk. Jiena kont naħseb hekk sa ftit żmien ilu kont ngħid tmut daqshekk Alla. Ma jien ma naraħx insinifikanti li bniedem ma jmur imkien wara l-mewt. Jien naħseb tagħti iktar valur il-ħajja. Jiena ngħidlek li wara din out of body experience li kemm il-darba li għamilta għalija mmorru x'imkien ieħor wara. Hekk ngħid għal. Menti fis-sens waqt out of body experience inta dek ħajja moħħok qed jiffunzjona. Ħadd minna ma jafx ġar, anzi bil-maqlub, kulħadd jaf ġara qabel moħħna beda jiffunzjona, għax ħadd ma jaf, ħadd ma jiftakar qabel twieled u l-istess wara li tmut minn. Ma nafx. Jiena l-fatt li l-consciousness hija prodott tal-moħħ vera ma narala xejn ħażin. Ma naqblux fuq għadina inti, ma jiena għalija wara l-mut u mmorru x'imkien. Nara loġika ħafna. Ma naħsibx mirka ta'. Issa naraw. Għax inti għandek l-idealist u l-materialist, ġifieri. Inti se tpoġġiha lej aħna tnejxu hawnhekk bħala l-mod fiżiku daqshekk. Jiena materialist 100%. Jiena nkejjel l-achievements f'ħajti ħafna minnhom tru l-affarijiet li nibni nakusta. Dak bissanna. Ma nafx jiena naħħamut ieħor. U iktar ma għandi, iktar nista' ngħin il-ħadd ieħor. Dik iwa rajt vera, nagħmlu profdilix daqshekk xorta tkun bro kif hemm. Le alla jiena ma profdili xejn ta' ġifieri. Ejwa le. Le fis-sens ma kontx laki daqshekk kif hemm, gidmuni erba' min-nies. Imma kif naqbad ngħidlek, jien naraħħa mod ieħor naraħħa li qegħdin journey hawnhekk, din journey ħadd wassalna x'imkien ieħor. Again, mhux reliġjuża jew hekk il-ħaġa, just qegħdin ġod is-sistema li. U fejn ħadd wassalna, ma x'inhu għax inti għandek aim xi darba ħadd tispiċċa triq ġifieri u x'inhu l-gowl? Kif jinqata' dal-life feed, nispiċċaw ġo life feed ieħor. Ġifieri reinkarnazzjoni qed Terġa' tiġi hawn. Terġa' tirreinkarna ruħek fid-dinja. U għal dejjem ta' dejjem. Hekk isa l-istorja. U meta tispiċċa aħna nafu li l-sistema solari tagħna ħad tispiċċa. U għas li tmut ix-xemx. X'ismu ħajspiċċa? Il-xismu dil-realtà tispiċċa. Dil-pjaneta biss tispiċċa propja. Ejja, di xi ħaġa oħra wkoll. Jiġifieri jekk tispiċċa s-sistema solari Ejja, ara. tinkarna fi pjaneta oħra. Ejja immaġina kemm għandna biljuni, hemm ħafna biljuni ta' stiller. Ħilħan l-laħat. Sawa. Nassumu nistgħu. Mela, aħna nafu b'dil-ħajja ta' hawnhekk biss. Imma dakx naħsbu aħna li għandna hawn il-ħajja hawnhekk biss. Issa, il-mikrobi nafu li ġew minn x'imkien ieħor. Le, stenna. Il-palms għaw. Le, ma webda, lex il-mikrobi ġew minn x'imkien ieħor, x'jiġifieri? Ġifieri jekk Le, ma il-kometi jaħsbu li ġarrew x'ismu għaw il-cells ġo din id-dinja. Le, aħna għandna
Jekk titkellem mal-professur Joseph Borch kien spiega ħjenna. Ejja biex hekk. Inti għandek affarijiet li huma ta' qabel il-ħajja. Taqbel Għandek eżatt. ċertu carbons u amino acids u mbarazzek. U mbagħad minn hemmhekk tinħoloq li jibdew l-ewwel single celled organisms. ċfir aħna nistgħu nittrejsjaw minn fej kif bdew l-ewwel single celled organisms. Ovvjament, ma hija lemma nassumu li ġew. Le ma ħanassumu xejn issa jew ħanitkellmu. Insomma taħħad il-biċċa ma. Le mhux ħaraq tagħha. Għajdli. Le taħħa. Għax dana xorta jekk taraħħa minn dak l-aspett, u mbagħad inti qed terġa' tmur għal materializm. Mhux dak biss sistema. Meta tara Aħna qed nitkellmu qed nassumu, immaġina kieku nafu li l-iktar oġġett li hemm fid-dinja li tista' ssibu hawnhekk ukoll huwa l-ilma sawa li għandna bżonnu aħna, maħna għandna bżonnu, jafhem kreaturi oħra li m'għandhom bżonnu. Mela x'għandna u aħna nibbażaw fuq carbon based. Sawa, il-ħajja tagħna hija carbon based, jiġifieri mill-carbon. Mela issa carbon based. u hija fis-sens. Fis-sens, imma għal xed tasal. Mbagħad għandek dawk li jaħsbu li hemm silicon based u affarijiet oħra. Silicon based nafu li ma tistax taħdem sew. Le, mhux ma tistax taħdem sew. It's much harder biex ikollok bond. Ma tistax topera kif topera. Fis-sens, huwa ħafna iktar diffiċli. Diffiċli? Però minna forsi l-affarijiet fil-pjaneta oħra tagħmel impossibbli. Għal-kondizzjonijiet li għandna hawnhekk aħna. Le, maħna fis-sens il-karbon ħadmet. Għanidu. Millu skoprew pjaneta li adattat aktar għal-ħajja mid-dinja tagħna, ġifieri. Nsejt xil-lost dik. Vera dik jew ksibta xi ċajta. Le għandha rating għajjar mill-pjaneta. Vera, ejwa. Ksibta xi ċajta, totalment injorajta, biex daqskemm itallaw imbarazz. Imma jana assumu li kien hemm pjaneta oħra u kien hemm il-mikrobi fuqha. U ħabtu mad-dinja u għal Madonna u ġew ġid il-biċċa tax-xogħol. Mela jana assumu li fuq dik il-pjaneta kien hemm 9 biljun ruħ u spiċċaw po. Issa fuq id-dinja għandna 9 biljun ruħ oħra. Issa x'ħaj waqqaf dal-univers milli jkun hemm 3 pjaneti oħra b'9 biljun nies fuqhom ma jwaqfu ħadd. Imma mbagħad is-sistema ħad tkun iktar komplikata għal dissimulazzjoni. Inti ħajkollok iktar bħal meta jkollok logħba b'ħafna multiplayers. Fim? Ifhem jekk aħna din ngħixu f'simulazzjoni din hija beyond komplikata, ġifieri. Beyond jkollok server daqs Kristu. Il-qaddisa Madonna. Imma ngħidu mela inti għandek daw il-players kollha. Fimt? Ġo dal-univers. Imma jekk dal-univers jispiċċa, mela spiċċa dal-univers, jaf ġo univers ieħor għaddejja l-istess ħaġa. Fimt, ġifieri għar kemm massiva dil ħaġa, jekk hemm xi ħaġa oħra li qed tagħti dal-feed, dal-live feed li qed nesperjenzaw aħna. Għara kemm hemm iktar possibiltajiet u iktar affarijiet oħra li ma nistgħux aħna moħħna jagħmel kif naqbad ngħidlek, jifmu da kollu. Imma għalfej qed tikkomplika. X'ġifieri? Għalfej neċessarja li jkun hemm live feed minn x'imkien. Għalfej neċessarju li għandna l-affarijiet fuq kollox fuq atomic level li Madonna affarijiet daqs naqra jaqdu dassiġġu. X'ġifieri, x'in mistoqsija ma? Għandek dawl ħafna atomi li qed jaqdu dassiġġu. Sawa? Dik kollha għalla ma tagħmilx sens għalija. M'hemmx għalfejn dawk l-atomi kollha. Għalik ma għax ma tifhimx il-proċess. Mhux ma nifhimx. Għalfejn dil-komplikazzjoni kollha. Fim ċerit ngħidlek? Kieku ma kienx hemm kieku kienet iktar easy dil-ħaġa. U kif tkun iktar easy? Li m'hemmx dawn l-atomi u għednim dassiġġu għal ħafna min-nies. M'hemmx dawn l-atomi hemm is-siġġu. Imma jien meta bat nara dal-affarijiet, kollox sirt nara kważi fucking atomi. Kollox huwa atomi, imma għalfej tara l-atomi bħala xi ħaġa komplikata. In that way, meta nara l-affarijiet kollox atomi, nibda ngħid imma kif qed kollox jiet kollox hekk. Kif qed jiffurmaw daw, kif qed jagħmlu dal-affarijiet. In a way, xorta ma jagħmilx sens. Imma again inti ma tafx mhux qed jifforma. Ma tafx il-biljun esperiment li ħoloq l-universu fallilu. Appuntu, mela Jamie,
Da jisek batt għandek PlayStation 1, PlayStation 2, dejjem tevolvi. Le, m'għandix taqsam. Aħna din ġod is-simulazzjoni, u dejjem qed tevolvi jew is-simulazzjoni, imma jekk inti għandek da dark matter li ma nafux x'inhu. U ħafna mill-universu huwa dark matter. Da ma nistgħux nifhmuh id-dark matter aħna, hekk jew mhux hekk. Mela. Ma nistgħux nifhmuh għalissa. Għalissa. U anzi, l-lum ħarġet xi paper xi 4 xhur ilu li tgħidlek li d-dark matter ma jeżistix u it's a miscalculation sort of. Aħna qas nafu. Aħna ngħidu dark matter. Dik il-paper ma nafux x'inhu. Dik il-paper rajta. Sawa. Imma xorta hemm xi ħaġa li ma nafux x'inhi. Le, ara, most of the things ma nafux x'inhuma. Aħna ma nafux. Għalhekk aħna miktar affarijiet li ma nafux li jeżistu milli. Nipprovaw ninvestiga l-affarijiet li ma nafux. Ma nħoss li mhux qed tinvestiga inti, qed nagħmel ħafna questions. Le, anzi qed tagħmel ħafna assumptions. Mhux assumptions, qed nagħmel ħafna questions, qed nipprova naqgħadhom imma xorta tibqa' dik il-question. Fimti mhux qed ngħidlek isma' din il-konklużjoni li jekk dawn l-affarijiet hekk iridu jkunu. Le, assolutament għandi student. Għamilt konklużjonijiet. Għamilt konklużjoni. Eżempju, inti tajt li wara il-ħajja ma tispiċċax mal-mewt. Għalija. Dik hija konklużjoni. Għalija hija konklużjoni dik. Ma jekk hija fidi bħalma temmen jekk hemm xalla. Mhix fidi jiena. M'għandekx prova hija fidi. At this point fejn jiena isma' jekk immutu ħammur fejn immur meta nagħmel out of body experience. Skur għalija. Issa inti għandika r-realtà tiegħek. Ma jien esperjenza id ħaġa u minn meta esperjenza id ħaġa. Ma xi ġalek taħseb meta tmut ħadd. It's a game changer, Għax jekk teżisti dil ħaġa men, li nista' nagħmel out of body experience. Un'esperjenza dik l-esperjenza. Hemm xi ħaġa oltre, żgur. Żgur, once li tippruva ħatejt, hemm xi ħaġa. Għax jiena għalija ftit qabel ma provajta, kont ngħid naħseb jekk tmut m'hemm xejn. Kienu jgħidu kont nisma' in-nies jgħidok rinkarnazzjoni, kont ngħid diffiċli. Illum il-ġurnata ngħid wara li għamilt out of body experience li hemm xi ħaġa żgur. Żgur mhux forsi, men. Tibdillek ħajtek, men. L-ewwel għadt li tirrinkarna terġa'. Esattament. Ġiet tmur f'dar-realm fejn tagħmel out of body experience u terġa' tiġi titlaq minn hemm. Hekk naħseb jienu. At least that's my thought. Dak il-ħsieb li l-lendjajt fuqu. Bħalma l-lendjajt il-ħsieb li daw l-orbs li naraw meta nagħmlu CA5 huma interfaced mal-konxju tagħna. Allura min jagħmel psychedelics. Parti minna. Għax skopri, jiena wkoll meta tkellimna l-aħħar darba, meta nkun impaired in a way, nkun qiegħed ġo livell fejn nkun qiegħed impaired b'xi ħaġa, jien neżiktja iktar easy. Meta ma nkunx impaired, ikolli diffikultà. Xorta naħroġ. Ma ġelekx tifhem li huwa proċess mentali 100%. Mhux proċess mentali. Mela, meta nikol ħafna zokkor, ma jirnexxilix nagħmilha. Meta ikolli ħafna ħsibijiet fuq moħħi, ma jirnexxilix nagħmilha. Meta nkun għaddej minn fażi, pereżempju, bħal dal-jumejn, ma jirnexxilix nagħmilha laqqas. Imma ftit ta' ġimgħatilu għamilta. Meta kien, meta ntqajnet lek ma ċċaqlaqx bqajt fejn kont. Imma il-proċess huwa dejjem l-istess. Għalhekk naf li nkun qed nagħmel out of body experience l ma tesperjenza huwa l-vibration. Il-ringing, u mbagħad jisek toħroġ jisek tħossok ġeli men. Jisek battek u libġu l-ilma. Hekk tħossok letteralment. Ġifri, hemm xi ħaġa men li it goes way beyond. Way beyond dan kollu li qed naraw. Jien għalija dak il-ħsieb tiegħi. Jiġifieri mmutu u mmorru minn fejn ġejja dis-sistema u nerġgħu niġu ġo dir-realtà. Jew fejn kollha bżonnok is-sistema. Imma meta jispiċċa ċ-ċiklu? Ma naħsibx li jispiċċa. Ġvinti taħseb li it-progress only. Jispiċċa l-università għana jiġi universi uħor jiġi jispiċċa dak. Jibqa' sejjerek għal dejjem ta' dejjem. Tevolvi.
Ek ngħid jiena. Għall-nas, dak iħseb tiegħi jew. Sa min jgħidli miġnun u hekk ma jinteressanix jiena naf x'għamilt, naf x'esperjenzajt, naf li out of body experience taħdem, nirringrazzja lil Kate, nirringrazzja lil Kevin Falzon, nirringrazzja lil Annalise, għax kieku qatt ma kont nipprova. Kont ngħid Annalise ma waslitx esa. ma waslitx, ma waslet dik il-biċċa tal-vibration men. U minn hemm naf li jisma' għal-bala taħdem di. Għalhekk kieku ma qallix Kate u Kevin u Annalise. Ma konċ nipprova, żgur ma konċ nipprova. U bil-daw, bil-headphones, bomba. Ħaġa oħra, earplugs, il-headphones. Mela stanna għax għattajdolom in-nies earplugs u headphones, għax Sajan juża bone conduction headphones, allura tkun tista' sot widnejk xorta. Għax inti waqt l-out of body experience, xorta tisma'. Tkun taf x'inhu għaddej. Jiġifieri fil-kamra u hekk xorta tkun taf, men. Jiġifieri li x'kien ħaġa jew hekk, tja fit-telfek. Allura, kieku xi ħadd tagħmi jagħmel out of body experience. Imma ħana qabdu fuq dejjem mbagħad ħatot li t-tejċu ċati u dak kumil. Ma nafx ħatajt. Imma nixtieq insib set ta' nies bil-konsent tagħhom biex nagħmlu set ta' esperimenti fuq nies li huma neqsin mid-dawl. Jiena di xi ħaġa li nixtieq nesperimenta ħafna fuq out of body experience. Jien nixtieq bħalissa ma nafx jekk rajtix ta' Danny Jones. Dik il-mara li tara blindfolded. Li għadna le. Dik vera fucking interessanti. Dik jisettejt, qed tagħmel out of body experience waqt li hija li tista' tiffunzjona konx. Ġifieri inti taħseb li persuna għamija li jirnexxila tagħmel out of body experience tara meta tkun barra minn ġisimha? Ma nafx men, hija xi ħaġa fucking stramba. Ħafna Jew stramba. kellha xi ħadd trux jagħmel out of body u jkun qed jisma'. Eżempju, ma naħseb ma rajtix għadek tiegħu, il-postjaj ta' dil-ġimgħa jew battielek. Ta' dak il-professur li konkluda li ħafna min-nies m'għandhomx daw għax hemm xi ħaġa nieqsa fil-genetics tagħhom. Ma nafx fuq xettajt. Issa nerġa' nibgħat. Mill-lider meta kien hemm il-persekuzzjoni tal-isħaħar u da. Inqerdu ħafna nies li ngħid żmien jiena, inqerdu ħafna nies li kellhom daw il-kapaċitajiet. Isma' l-persekuzzjoni ta' sħaħar saret fl-Ewropa. Fl-Ewropa, appuntu. Allura fl-Asja faken. Kollha ssib tal-ġin. U ġifieri? L-iktar li hemm ġin nieqes huwa fil-Kristjani. U x'inhu dal-ġin imma? Dal-ġin mill-lider minn kollu kapaċitajiet li jagħmilha ċertu affarijiet. Bħal xiex. Bħal telepati u Imma jekk daw it-telepati tapes u ħafna l-inverted commas provi. Kif imma f'setting ikkontrollat xejn ma jiġi replikat minn daw? Qed jagħmlu setting kontrollati. Fuq telepatija. Ejja. U qed taħdem. Qed taħdem. Fejn huma Issa mhux ħireġ il-da, u x'kollox business qed jagħmlu. Dik il-fucking problema. X'jiġifieri kollox business. Issa mhux ħad toħroġ din id-dokumentarju Kai Dickens. Dik Mela, il-problema l-għandna men. Le, Li kollox Le, jiġi. din hija skuża. Mela, jekk Kif skuża? Mela, Għidli inti qed tajt, mela daw għamlu esperiment tal-telepatija u ħadem. Imma flok ir-release jew paper jew whatever, ħajamlu dokumentarju biex jaqalaw il-flus minnu. Eżatt. Imma Mhux kollox alla. Imma li qed ngħid jienu, jekk ħarġu dokumentarju, mela x'ħadd jista' jirreplika l-istess ħaġa. Eżatt. Tifhem? Jiġifieri jekk U di ħaġa hija tad-daħ. jekk x'għandarix f'paper jew f'dokumentarju ma tagħmilx differenza. Di hija xi ħaġa tad-daħ għax da l-esperiment sar bejn omm u tifel. U ġi replikat kemm il-darba men. Li dan Ma kif it-tifel. ġie replikat? Dan it-tifel jekk ma jmiss l-ommu. Ma jarax. Delli metta mux ta' Danny Jones, imma. Xiex? Da xenu li. Da mux ta' Robert Sherlock. Aw, xil-Madonna kif tgħidu. Sheldrake. Eħe. Da kien hemm wieħed għamel esperiment ta' kien jgħallem il-Rupert u kien jaqbad dat-tifel. Sawa? Ommu ma jara xejn dat-tifel xejn għamit zero. Jiġifieri.
it-tifel, ommu taqra l-ktieb, ġifieri mhux tgħid il-kliem, taqra l-ktieb, fimt jew tara l-istampi ta' fuq il-ktieb, u da t-tifel qed jgħidlu xejn fuq l-istampi u qed jaqra l-ktieb. U għal min jixtieq ifeċċa fej isejba dik. Jew nitfawla link ieħor, Ma jekk xi ħadd irid mhux il-link biss imur. TED Talk kien qiegħed. TED Talk? Aha. Jagħmlu xi talks dawk TED Talk, fuq TikTok kienet. Għax ma tantx ikun hemm affarijiet hekk fuq TED Talk. Ħafna minnhom neħħewhom ta' Rupert. Anki ta' Chuck Valley neħħewh ukoll. Kien hemm waħda ta' Chuck Valley. Two Sides of a Coin kien jisimha. Neħħewh minn fuqha. X'kienet jgħid fiha mela? Kienet jgħid kif dis-sistema taħdem ta' fejn inti għandek ta' simulazzjoni, fejn għandek. U malfejn neħħewh, x'inhi l-implikazzjoni? Ma nafx, m'għandix idea. Qed ngħidlhom ma neħħewh. Għax tmur tfittxhom ma ssibhomx. U dom tinfittxhom jiġifieri u ma sibtomx. Imma ta' Rupert ħan nitfawlhom tal-pakkagall, dik żgur. Issa aħna nipprova nfittxielek u nippostjaħu jilhom ukoll. Hekk dak. Ma tal-pakkagall vera fa kien interessanti għada. Għax il-pakkagall il-sit qed joħlom u l-pakkagall qed jgħid x'inhi toħlom is-sit. Ma nafx. Jiena ħafna drabi meta ikun suġġett hekk u nibda nifqa' moħħ ngħid il-alla. U mbagħad infittex fid-dettall u nħaffer dejjem niġi deluża l-alla. Ma min jaf jekk. Dan huwa eżatt it-topic tal-eżorċiżmu eżempju. Da, eżatt bħalma inti pereżempju inti tgħid li jiena bajjis ta' x'nemmen jew jien nikkonkludi hekk, inti tbajjis ta' x'tgħid m'hemm xejn hemm. Fim? Imma once li tipprova il-out of body experience bajt ngħidlek biex tipprova. Jiena għallu l-istess ħaġa jekk waqt is-C5 tara xi ħaġa darba deru orbs orange tista' tarhom bajnejk l-istess għadni xi ħaġa. Komplament. Xorta m'intix 100%. Inti tit. Inti bħal San Tomas, minn San Tomas. Inti mhux talli titiddaħ. Mhux kwestjoni ħanejlek kważi ħażin għax nixtieq il-provi. Ħanejlek kif inti. Inti sawa, inti seketta ejsek ġi Kristu miet u int San Tomas. Ma konċ kontent daħħal subajk fil-kustat. Le, tittamil l-autopsja. Di ma tfisser xej sajan. Ne, mux. Jekk ħadd jiġi jgħid l-isma 100% wara l-mewt hemm xi ħaġa għax teżisti l-out of body experience. Jiena ikkonkludejt li minn l-out of body experience, mill-esperjenza li għaddejt minna jien, li għalija hemm xi ħaġa wara li mmutu. Dik. Imma again, moħħok għadu jiffunzjona u għadek ħaj. U dik tagħmel id-differenza kollha. Imma meta tara, għaxina, meta tara l-esperjenza ta' Kit, l-esperjenza ta' nies oħra li. Nitkellmu fuq l-esperjenza ta' nies oħra, mhux biex insabu. Imma kull minna out of body experience u min jara kannella, min jara viola, min jara blu, min jara bil-kulur, min jara blerjat. Min jiċċaqlaq, min ma jiċċaqlaqx, min jara l-nifsu, min ma jarax l-nifsu. Għadni ma nistax naqbad kaptu taħħa. Imma forse ma nistax taqbad kaptu taħħa għax mhijiex xi ħaġa tangibbli fis-sens kulħadd hija relattiva, jesperjenza kif jaħdem il-moħħ tiegħu. Once li toħroġ minn dis-sistema u tara li l-kien nifsek. Daqshekk tgħid what the fuck, man. Imma inti kemm il-darba toħroġ minna u tara li kien nifsek? Ħalli għamil tajtlek ma stax niċċaqlaq. Jiġifieri inti jekk qed tajt, ejja nagħmlu mod sakemm qed tagħmel out of body experience niġi jiena u inti qiegħed bajnek magħluq qed tipprova tagħmelha. U nagħmellek karta fuq ġismek. Inti kif tqum u tħares lejk innifsek, tista' tgħidli x'hemm fuq dik il-karta? Mhux karta, jekk iġib li oġġett naħseb li nista' ngħidlek x'inhi. Mela dik ifisser li nistgħu nagħmlu esperimenti biex nirreplikawha. Issa jiena mhux karta, fuq karta hija diffiċli. Li trid. Imma jekk tgħid li eżempju għax inti in a way daqqa torik ċar u daqqa ma torik ċar. Imma jekk nagħmlu oġġett kbir li anke jekk ma jkunx ċar. Le, eżempju jekk titfali naf il-qattus fuq, rajtu l-qattus fuq. Ma ħossu ukollu. Fim?
Xiġifieri? Fis-sens mhux ħansfaq qattus fuqek, tkun xi ħaġa għali inti ma tkunx taf x'inxed nagħmel. Ejwa. Imma l-eżempju meta jimprova. Ma nipprovaw għax darba. Per eżempju jiena. Jirnexxelek tagħmel out of body experience għaw l-studio. Jekk inħallek għal-kwit. Ejja. Mela xi darba nipprovawha. Waqt li tkun tagħmel out of body experience, indaħħal xi ħaġa fil-kamra jew nagħmel change fil-kamra li inti ma tkunx taf x'inhi. U terġa' toħroġha. Nerġa' nneħħiha u inti tgħidli x'kienet. Nistgħu nagħmlu ajwa. Mela nipprovawha. Ma mhux ta' darba daqqa tieħdok. Le, ktit nistgħu nagħmlu. Nagħmluha sena ejja darba fil-ġimgħa nipprovawha kemm taħdem. Nistgħu nagħmlu xi ħaġa aħjar. U waħlu kamra il-flet tiegħi u nagħmilha kuljum, jien kważi kuljum nipprova. Kważi kuljum. Le, xi ġifieri, jiena mhux hekk qed ngħidlek. Jekk inti tagħmel kamera. Alla ċiwa xejn irridu nagħmlu test. Tgħidla ħadmet, tgħidlek kien fejn żomm. Irridu nagħmlu test, iwa, irridu nagħmlu test. Kif edna, jisu ejja, minn 220 ma asnaf tlift il-kont. Amma nexxilna nagħmel 35 darba. Jiġifieri nipprovawha. Nibda niġijaw, nagħmlu xi ħaġa u nagħmluha kull darba. Ejwa. U nipprovawha. Għax hekk iwa tal-ostja. Hemm eżempju jien naf il-qattus nafx. Xiex il-qattus? Meta nagħmilha ġifieri il-qattus alla men konxu naħseb ta' ħaġa. Xiex jarak? Jara l-ġisem astrali tiegħek ġifieri xiex? Ma nafx men. Imma jisu jkun konxu men. Taħħal ħaġa. Ma tgħidli alla da, imma meta għamilta darba ntetlek jiena. Qattu sarafni men, qatt ma kont morġa dal-post. Inti da ma qallekx li għarfek. U qattus ma ħadd il-ħadd ma jkellem. Ma jena għandi l-kelba taf kemm jenti patka l-kelba tagħna. Ma ikun hemm tnejn minn nies li tiġu f'moħħi bħalissa. Nitkellemu. Isa Madonna u tħobbhom u tbushom. Ma nafx huma affarijiet strambi men, imma toqgħod taħt noqgħod naħseb fuqhom, da mhux qed ngħidlek isma' konkret tal-ħaġa. Imma hija fucking stramba men, taqpa taħseb fuq għal-ħaġa men. Dika mhux qed ngħidlek isma' eżatt, imma hemm dil-ħaġa men li neqpa newden fuq li jisma' jekk jiena irnexxieli nagħmel dil-biċċa tax-xogħol. Jiġifieri jekk jiena tqajt ma' dil-entità waqt dil-out of body experience. Tani dil-informazzjoni li somehow kienet isa questionnaire. Iktar mill-li tani l-informazzjoni jisu ġanni mur għall-answers waħdijena. Ija fucking stramba, men. Ma again, inti esperienza jitaġġo fik n-nifsek u ma nista' ngħidlek xejn fuqha. Nesperimentaw nistgħu. Nagħmluha. X'nagħmlu? Nirringrazzjakom guys. Ħaħallulkom il-links. Nisperaw li sibtuha interessanti. Min għandu xi esperjenzi hemmhekk u jixtieq jaqsamhom magħna welcome dejjem. Iktar ma jkollna esperjenzi u affarijiet oħra nistgħu mmexxu dal-programm. U ovvjament min jrid joqgħod jiċċellenġjani bħal Mirko nistgħu nagħmluha wkoll. Ovvjament dejjem bi diskussjoni mhux niġġieldu. Għaliex niġġieldu. U jekk hemm xi sponsor. Ejwa jekk hemm xi sponsor biex il-Mirko għandu bżonn li kell għall-animali, jien għandi bżonn li kell għaqtatis ukoll, kit ukoll. Ġifieri. Tal-aħna għanna bżon naqa ħaġa. Mux biex naqalaw flus, imma biex nkomplu għaddej dil-bicċa ta' xogħol. Thank you ħafna u narakom, guys. Idlom ċaw, Mirko. Ciao.